Bonġu nies, grazzi tal-li tattendu dan is-seminar, il-webinar, it-tieni wieħed il-brak kellna suċċess naħseb. Mhux sendu kemm ngħid li din is-sessjoni qed tiġi rrekordjata u li ħadd ittella fuq il-YouTube, illum għandna diversi kelliema. L-ewwel parti ħadd tiġi moderata minn Patrick Sammut u allura Patrick biex ma naħlux inħalli mill-ewwel fidejk. Kemm ngħid ukoll illi l-istess avviż dwar ir-recording għamilnieh il-bieraħ il-ġimgħa u dawk kollha li tkellmu dawk kollha li kienu preżenti kienu konxi illi il-seminar, il-webinar kienet jiġi rekordjat. Nixtieq ngħid ukoll lil dawk li qed jattendu mhux tant lil kelliema għax huma konxi forsi iżjed minn kulħadd dwar dan li se ngħid. Imma speċjalment lil dawk li qegħdin magħna biex jisimgħu u li jistgħu jintervjenu u jiddiskutu s-suġġetti li se jisimgħu fuqhom permezz taċ-chat. Dak li se tisimgħu mhux Vanġelu, ħadd isimgħu opinjonijiet informati, ħadd isimgħu opinjonijiet mibnijin fuq riċerka akkademika, imma dawn mhumiex kmandamenti. Il-letteratura timbena fuq is-suġġettività, fuq l-interpretazzjoni, fuq l-intervent tal-qarrejja individwali li jinbidel anki fi żminijiet u f'ċirkustanzi u f'kuntesti differenti u għaldaqstant iva għatu każ ħafna ta' dak li se tisimgħu imma żommu f'moħħkom ukoll illi l-letteratura hija kreatura, hija organiżmu ħaj li dejjem jiżviluppa. Nintroduċi mill-ewwel il-David Aloisio bid-diskors tiegħu bl-isem ta' Friggieri l-influencer. Fidejk, David. Grazzi, Patrick, grazzi Claire, grazzi Adrian. Iva, għażil dan it-titlu. Kien hawn minn bissem meta għażil dan it-titlu. Apposta għax rid nirrifletti ftit fuq l-influenza ta' diversi persuni u inkluż il-poeti tajjeb li jistudjaw l-istudenti tagħna. Mela, ħanibda bil-share screen. Mela, okay. Okay. Tajjeb hekk. Okay. Mela, kif tafu intom forsi minn mhux aġġornat jeżistu jew għandna l-midja tajjeb tal-influencers. Qed insejħilhom bl-Ingliż għax hekk l-aktar popolari u ġvera. Pereżempju, jien naf Claire Zerafa, skużawni, Sara Zerafa, għax kif rajt għal-Claire nsellimlek. Jalla int influencer ukoll. Li hawnhekk kif qegħdin taraw għandha aktar minn 200,000 tajjeb segwaċ tagħha u fosthom nimmaġina jien ħafna mill-istudenti tajjeb l-age group tal-istudenti tagħna. U jiena nsaqsi lil innifsi u ngħid għaliex l-adolescenti tagħna tajjeb jiġġennu wara dawn in-nies u forsi nsaqsi wkoll x'jagħmlu fejn jidħlu il-poeti, tgħidli x'għandu x'jaqsam, issa nurikom x'għandu x'jaqsam, imma qabel xejn. Mela. Biex sewwa, all right. Pereżempju, intikom eżempju ieħor tajjeb kif qegħdin taraw l-influencers Maltin jiġu ta' kull forma u kull daqs. Tajjeb hawnhekk għandna xi ħaġa differenti m'għandniex mudella, imma għandna lil Adrian żammit. U jiena nirrifletti wkoll x'jiġbidhom in-nies lejn personaġġ bħal dan. Pereżempju, is-sinċerità tiegħu. Tajjeb li ma joqgħodx jomgħod il-kelma u jaqbad u jgħidha. Jiġifieri għandna dan il-fenomenu ta' nies illi jiġbdu l-attenzjoni tal-massa. Sewwa. U ta' min isaqsi wkoll u hawnhekk għandi r-relazzjoni f'moħħi bejn l-influencers u l-poeti xi ħaġa li barra minn Malta forsi iktar hija relazzjoni li tagħmel sens, issa nispjegalkom għaliex. Sewwa, teżisti iva relazzjoni bejn il-ġenerazzjonijiet il-ġodda u l-poeti. Kif? Pereżempju, billi il-poeti jużaw ukoll l-istess
media tajjeb li jużaw l-influencers, ġifieri social media, l-medja soċjali. Għandna l-miġja tal-Instagram poets, jew Insta poets, pereżempju, ma nafx għax smajtu bihom. Qed nitkellem ovvjament issa fuq ix-xena internazzjonali iktar milli dik Maltija. Tajjeb jalla ikollna wkoll. U jiena nsaqsi lili nnifsi kemm huma segwiti għalhekk il-poeti barra minn Malta, kemm huma segwiti il-poeti f'Malta. Tajjeb xi kultant aħna din f'din il-bubble bħalissa nieħdu pjaċir ngħidu l-kelma bubble, qegħdin fil-bubble tagħna tal-Malti tajjeb u forsi iva. Insegwu jien naf fuq Facebook poeti jew kittieba, imma l-interess tiegħi llum huwa l-istudenti tagħna. Kemm qegħdin isegwu tajjeb il-poeti. Jista' jkun allura li l-poeti Maltin qegħdin jużaw medium li mhuwiex effettiv, jiġifieri l-ktieb, tajjeb il-ktieb stampat. Pereżempju, u nagħlaq fuq din ix-xena internazzjonali tal-Insta Poets. Tajjeb, mill-2015 sal-2019 fl-Amerika żdied il-beħ tal-poeżija pubblikata tgħidli okej stampata, imma xorta kien hemm l-influenza tal-Insta Poets. Tajjeb għax nofshom kienu nofs dan is-suċċess ta' 21 żieda tajjeb fil-mija nofshom kienu Insta Poets. Jiġifieri n-nies l-ewwel jiltaqgħu fuq Instagram jew fuq Facebook mal-poeta u mbagħad imorru jixtru l-ktieb tiegħu jew tagħha. Tajjeb. U t-tieni punt għamiltu dwar ir-Renju Unit tajjeb li f'sena waħda biss riċentement sentejn ilu tajjeb kien hemm żieda kbira fil-beħ tal-poeżija. Jiġifieri min jaħseb anke għandna pubblikaturi Maltin li jieħdu qata meta poetessa ittihom il-poeżija biex jippubblikawha. Min jaħseb li l-poeżija sejra lura forsi għandu żball għall-inqas fuq livell internazzjonali fix-xena internazzjonali in-nies qed ifittxu il-poeżija u jiena naħseb imma l-Instagram u mezzi oħrajn tal-medja soċjali qegħdin iħallu impatt fuq dan. Issa, meta niġu fil-klassi dan wara esperjenza ta' sena waħda. Tajjeb, kemm ili nagħllem Oliver Friggieri fil-livell Avvanzat. Tajjeb, issa li għandna l-ktieb il-ġabra mal-fanar imħarsek tixer, u jiena nsaqsi li nnifsi l-istudenti li għandi qudiemi, skużawni, l-istudenti li għandi qudiemi. Qegħdin bil-ktieb f'idhom, tajjeb, u kif hemm fit-tieni punt mhijiex is-sitwazzjoni ideali għax il-poeżiji huma imposti mis-sillabu, tajjeb mir-rekwiżiti tal-mezzi, eċetera. Imma mbagħad insaqsi xorta waħda, għalkemm hemm din l-impożizzjoni tas-sillabu, jista' jkun illi il-poeta ikun influencer, jista' jkun li fl-età tajjeb sensittiva, l-età li jinsabu fija l-istudenti li għandu qudiemi il-poeta Oliver Friggieri fil-każ li qed nitkellmu fuq jinfluenzhom. Darba minnhom kont qiegħed nieħu kafe quddiem il-Junior College tajjeb u jiġi fuqi student kont għadni laqqas drajthom ħafna x'kelli xi 40 jew iktar u qalli qalli dik il-poeżija ta' Oliver Friggieri qalli interessanti għax kienet fuq il-politika tajjeb u dan naf li eventwalment sirt naf li huwa attiv xi wieħed mill-grupp insomma jew SDM jew pass laqqas naf li meżal. U bdejt ngħid ara b'xi mod mela baqa' xi ħaġa anke wara l-ħin tal-lecture, tajjeb għax dan ġie sabru qalli ġalitni naħseb sewwa. Jiġifieri, il-punt li rrid nagħmel illum allura il-punt ewlieni huwa dan dwar ir-rilevanza tat-temi għall-istudenti. Sewa rilevanza wkoll mhux tat-temi biss tal-poeżija, ħanieħdu t-terminu ġenerali ta' Oliver Friggieri għall-istudenti. Issa, jien nixtieq nidħol f'moħħ l-istudenti imma hija xi ħaġa impossibbli biex nara x'qegħdin jaħsbu tajjeb. Fejn tidħol politika kelli dan it-tip ta' feedback. Sewwa, jien nafu mbagħad inħoss illi tafu intom il-poeżija ta' Oliver Friggieri għandha doża qawwija ta' eżistenzjaliżmu. Nibda ngħid din it-tema jistgħu jirrelataw magħha l-istudenti, le jien naf meta kont daqshom naħseb kont noqgħod insaqsi dawn l-affarijiet le mistoqsijiet eżistenzjali, ġifieri
jista' jkun iva. U hemm temi oħrajn, relazzjonijiet umani, il-fidi, meta-poeżija, minħabba ovvjament limiti ta' ħin għażilt tnejn, iddiskuti tnejn li huma l-ewwel tnejn, il-politika u l-eżistenzjaliżmu. Mela, fejn tidħol il-politika, il-perspettiva li tina l-poeżija ta' Oliver kif tafu intom, hija perspettiva storika għax titratta hija ispirata minn perjodu l-aktar is-sebgħinijiet tmeninijiet, tajjeb fejn kien hawn dak taqlib politiku, kien hawn anke violenza, kien hawn anke kif tafu intom qtil, u jsemmihom fil-poeżiji jispira ruħu minnhom fil-poeżiji tiegħu. U joqgħod attent Oliver biex jagħti din il-perspettiva ibbilanċjata. Tajjeb kif ħanurikom anke fl-eżempji li se nagħti mill-poeżiji. Imma iva jkun hemm ħafna mumenti dan jgħod anke għall-poeżija eżistenzjalisti, ħafna drabi taħlita ta' tnejn ikollok, ta' ma jkollokx poeżija eżistenzjalista biss, ġieli jkun hemm taħlita ta' aktar minn tema waħda sewwa. Iva, ħafna drabi l-perspettiva tkun pessimista. U dan huwa l-inkwit tiegħi għax xi drabi ġieli smajt studenti mhux neċessarjament fuq Oliver jgħidu Madonna l-poeti dejjem jeqirdu, dejjem pessimisti, tajjeb. Ġieli xi kultant fuq dan il-punt ninkwieta ftit, nibda ngħid qed indejquhom bil-poeżiji, tajjeb. Imma hemm ukoll min huwa mitla forsi minn għallem dawn l-20 poeżija li għandna s-sillabu ta' Oliver, hemm ukoll diversi poeżiji li jispiċċaw tama kbira fl-aħħar, ġifieri wara poeżija pessimista fl-aħħar ifetx l-ottimizmu. Tajjeb, ikun hemm mument ta' katarsi, il-ħolma ta' Malta ġdida pereżempju fl-aħħar net, ġifieri għandna taħlita ta' dawn il-perspettivi. Sewwa ħantikom ħalli ma nkunx boring, ħantikom anke eżempji mill-poeżiji nifisom. Pereżempju, dan huwa li kelli f'moħħi il-poeżija lil Malta li nagħmlu waħda mill-20 poeżija ta' Oliver. Jinnanni s-saħħta tiegħek sakemm ismek jinħall fix-xemx u l-ħrafa ta' Settembru tintesa' għal dejjem. Sakemm inti tereq u tgħib f'Mediterran li jerġa' jtella mill-qiegħ il-fdal maħsul ta' Malta ġdida. Mela dan huwa tmiem li kont qed nirreferi għalih, tajjeb it-tmiem mimli ottimiżmu, hemm l-element ta' katarsi, hemm anke l-element tal-ilma li jnaddaf li jaħsel, u fl-istess ħin hekk ngħidulhom l-istudenti dan huwa eżempju wieħed tal-idealiżmu ta' Oliver. Jiġifieri iva huwa poeta fil-femma tiegħi idealista li joħlom Malta perfetta, Malta ġdida b'Malta kif irida hu. Tajjeb, dik li lest li jħobb jgħidilna f'mument ieħor, il-Malta lest li jħobb hija l-Malta kif jixtiequ, il-Malta ideali, il-Malta illi kif tafu intom għadna ma wasalniex għaliha fil-ferma tiegħi għall-inqas. Jiġifieri mbagħad l-istudenti niddiskuti magħhom dan il-punt. Jekk tgħix ħajja ta' idealista, aktarx ħatgħix ħajja imdejqa se tkun diżappuntat. Tajjeb għax l-idealiżmu aktarx iwassal għalhekk għax il-Malta ideali kif tafu intom naħseb jiena qatt mhu se nsibuha. Issa, nibqa' fuq it-tema tal-politika, iva l-poeżiji ta' Oliver li imissu din it-tema jiġdu din ir-relazzjoni ambivalenti bejn il-poeta u pajjiżu. Tajjeb? U fuq dan il-punt nixtieq nagħmel riflessjoni wkoll iva kelli studenti li assolutament iħossuhom bħalma jħossu Oliver Friggieri, ġifieri hemm din il-rilevanza tajjeb qegħdin jirrelataw mal-pożizzjoni tiegħu diversi studenti. Għax pereżempju jiena fil-lajkonna t-tema tal-politika ġieli naqla id-diskussjoni tajjeb bejn l-idea ta' żewġ tribujiet tajjeb li għandna sfortunatament għandna idea tagħhom anke fejn għallem jiena, tajjeb, imma mbagħad ikollok dik il-sezzjoni ta' studenti niftakarni kont nappartjeni fiha meta kont daqshom, tajjeb meta fetaħ il-Junior College kont student hemmhekk kien jallimni Immanuel pereżempju, tajjeb, kont nappartjeni għal dik is-sezzjoni ta' fin-nofs, tajjeb, il-griża, sessjoni l-griża, l-iswed laqqas abjad. U Oliver
poeżiji tiegħu qisu qiegħed jappella naħseb jien anke l-aktar għal dawk. Hemm l-imparzjalità, tajjeb attitudni li mhix partiġana, interessanti, xi kultant ngħidilhom l-istudenti araw anke x'ma semmijiex il-poeżija, mhux x'semmija, għaliex semmija innu lil tribu b'żewġ bnadar u ma semmijiex innu lil żewġ tribujiet. Mhux probabbli jiena u intom forsi konna nsemmuha hekk il-poeżija, għax f'moħħu għax huwa idealista jimmaġina li xorta waħda fil-fond ta' qalbna aħna tribu wieħed. Imma għandna żewġ ċuċuħ. Tajjeb, forsi, u anke jien m'iniex ċert minnha din għax niktar naħseb aħna żewġ tribujiet għall-inqas fis-sebgħinijiet fit-tmaninijiet kienet aktar idea. Imma anke fit-tiklu stess hemm ix-xewqa tiegħu li fil-fond ta' qalbna x'aħna taqqadna jiena f'dak iż-żmien il-Knisja taqqadna l-lingwa Maltija aħna fil-verità tribu wieħed. Tajjeb, u l-imparzjalità tidher ukoll f'misraħ il-Parlament fost oħrajn. Sens ta' tama, idealiżmu, tama fil-katarsi futur ideali dawk huma punti li diġà għamilt u kwotajt ukoll Malta ġdida lil Malta. U dak l-aħħar punt iva naħseb hija età ideali għal dan is-suġġett l-istudenti tal-post sekondarja diġà bombardjati mit-tribaliżmu tajjeb polarizzazzjoni sfortunatament ngħid għalija sfortunatament minħabba tafu intom minħabba xiex. Sewwa, u l-aħħar slide fuq il-politika, Patrick, m'għandekx idea kemm fadalli hu? Jekk jogħġbok. 6 minuti. Ok, grazzi. U l-aħħar slide fuq il-politika kemm naqra. Tajjeb m'hemmx għalfejn nispjega tifhmuha waħedkom il-pożizzjoni tiegħu. Ibki ruħ marida għax jien soċjalist li m'hemmx li nikber. Għax jien nazzjonalist li m'hemmx li nifhem. Għax jiena blu u mhux blu, aħmar mhux aħmar. Għax jien bla torċa u jien mingħajr maduma. Għax jien id-dem marit. M'hemmx għalfejn nispjega ħalliha waħedha din. Sewwa, il-punt ieħor, it-tema l-oħra l-eżistenzjaliżmu hija perspettiva partikolari tajja personali ħafna hija wkoll pessimista ħafna. Tajja mhux se nqgħod indur mal-lewża iva. U din nibda ngħid taħtira jew tirreta lill-istudenti tagħna. Sewwa għadni m'iniex ċert bit-tweġiba. Huwa perjodu tal-ħajja li jippermetti lill-istudenti biex jirrelataw ma' riflessjonijiet eżistenzjali għal qasdien hekk naħseb. Sewwa ta' Friggieri. Iva l-angst li jesprimi fil-poeżiji tiegħu jista' jkun ma rridx inkun assertiv hawnhekk li jirrelataw ma' din l-ansjetà tal-poeta. U ħantikom xi eżempji, ftit eżempji tagħha din l-ansjetà eżistenzjali. Anka nnutaw ukoll il-lessiku mażul bir-raqqa tiegħu. Din is-sija solitarja ix-xema tqattar u l-pindlu żorr dalwaqt jinħela u jieqaf. U l-pinna dalwaqt taqa' fuq il-karta u naf ma nafx irrid ma rridx. Naħseb dawn huma 4 versi li jiġbru sew tajjeb x'kienet uħoss għall-inqas dak iż-żmien li kiteb. Il-poeżija kienet fl-oċeani ta' għinejk. Hemm ħafna eżempji x'nista' nagħti għażilt ftit tajjeb anke kwotazzjonijiet qosra minn ħarstek vjolat kanta xemx oħra inutli telet u sigaretti ieħor minn dawk inħela darb'oħra. Għalija dawn huma versi qawwija dwar riflessjoni dwar il-ħajja umana u x'vera. Jew inkella f'ribel ġentili f'poeżija oħra li jiena nqermakom nibda ngħid imma din qed indejjaqhom biha lill-istudenti jew le. Hija poeżija minn dawk il-qawwijin net, le? Tifel twieled biex imut. Wara kollox hija riflessjoni li tapplika għal kull wieħed waħda minnha li twilidna biex imutu. Għax int biss taf xrajt fil-katakombi mnejn ħrixt biex tħalt mill-ġdid. U l-aħħar żewġ punti ħalli anke nikkonkludi dwar l-eżistenzjaliżmu huma dawn. Fil-bar tal-kantuniera għandek definizzjoni tal-bnedmin. Tajjeb żewġ kelmiet. Katavri ferħanin. Imbagħad fid-diskussjoni forsi tilluminawni intom daw it-tip ta' kwotazzjonijiet
kif jistgħu jinfluwenzaw lill-istudenti. Tajjeb għax aħna din nitkellmu fuq Friggieri l-influencer. Tajjeb, u allura kif jinfluwenzaw lill-istudenti tagħna dawn ir-riflessjonijiet. Fil-fema tiegħi jiftħulhom għajnejhom. Le, għall-inqas hekk nipprova ngħid li nnifsi. Le ma nitolbok darb'oħra twellidnix. Tfakkarni vers ta' Freddie Mercury di. Min ġufek qatt toħroġni poeta tagħmilnix. Suppost hija, ifhimni, poeżija għal-ommu din imma fiha ħafna aktar temi minn sempliċiment ir-relazzjoni bej jiena għalhekk forsi niddejja impoġġjhom f'kategoriji l-poeżiji tajjeb għax hawn min jgħid poeżija l-ommi mela di tidħol relazzjonijiet jiena familja. Le, ħafna drabi din iktar fiha eżistenzjaliżmu. Le, isimgħu erġgħu il-kliem le ma nitolbok darb'oħra twellidnix min ġufek qatt toħroġni poeta tagħmilniex. Ovvjament hemm reżonanzi tal-poeti romantiċi jiena f'Carmen u Vassallo pereżempju. David, minuta. Iva, u hawnhi l-aħħar slide fil-fatt. Forsi rajtuha xi darba din il-kwotazzjoni ta' dan il-direttur tal-films u anke kien poeta kont qed naqra fuq. In the very end, civilizations perish because they listen to their politicians and not to their poets. U għaxbitni dil-kwotazzjoni li żgur rajtu xi darba, għax propju tamalgama is-suġġetti li tkellimt fuqhom illum. Tajjeb, il-poeżija, il-politika u anke riflessjoni eżistenzjali fuq il-futur taċ-ċiviltà umana. Tajjeb, naħseb nista' nikkonkludi hawnhekk. Grazzi. Grazzi David, ċert li l-istudenti tal-Malti Avvanzat ħajsibu dan id-diskors interessantissimu. Ngħaddi mill-ewwel biex nippreżenta lil Dr. Immanuel Mifsud bid-diskors tiegħu dwar il-poeżija ta' Simone Galea, diskors jismu Mara li tħobb. Kidejk Immanuel. Grazzi. Patrick, meta jkun sar il-ħin interrompini għax qabel ma nkunx qed inħares lek. Ġiex minuti qabel ngħidlek. Tajjeb. Jiena se nibbaża id-diskors tal-lum fuq saċ illi ktibt u li jidher fit-tieni edizzjoni tal-ktieb ta' poeżija ta' Simone Galea, xi drabi mqar persuna, però xi affarijiet illi se ngħid lejn tmiem id-diskors żviluppajthom jew aħjar għadni qed niżviluppahom bħalissa u allura se niddevja tikka minn dak is-saċ illi hemm fil-ktieb innifsu. Is-soltu ma nagħmilx daqstant differenza jekk poeta hux raġel jew mara, hux kontemporanju jew le, hux Malti jew Taljan, imma naħseb illi f'dan il-każ u f'każi oħrajn li se nagħmel referenza lihom, huwa importanti illi wieħed iżomm f'moħħu kontinwament xi ħaġa ovvja illi qegħdin nitkellmu fuq poeta mara. U wieħed irid jiftakar ukoll fuq il-limitu pjuttost ristrett tal-preżenza ta' artisti fix-xena artistika. M'iniex qed nalludi biss għall-poeżija u lanqas min qiegħed nalludi biss għax-xena lokali. Fil-fatt, id-diffikultà li mara tikteb diġà kienet magħrufa snin twal ilu, madwar 100 sena ilu Virginia Woolf tikteb il-ktieb tagħha, l-istudju tagħha A Room of One's Own, u fil-fatt tgħid xi ħaġa li tinstema' inkredibilment ovvja imma speċjalment meta nkiteb il-ktieb tagħha kienu asserzjonijiet importanti ħafna. In-nuqqas ta' vuċi illi l-mara kellha minħabba illi l-ewwel impenn tagħha kellu jkun lejn il-familja u anke minħabba xi ħaġa li forsi tinstema' anke stupida minħabba n-nuqqas ta' spazju appuntu il-kamra fejn tikteb din il-mara li ma kienx teżisti. U allura mhux ta' bxejn illi
L-ewwel poeta mara li nafu aħna fil-letteratura tagħna, Mary Mejla, b'mod fl-opinjoni tiegħi awdaċi ħafna meta tqis il-mument storiku meta qalet dan li se ngħid, fil-ktieb tagħha Villa Mejla f'waħda mill-poeżiji tgħid ċaru tont jien mhux ħan niżżewweġ għax irid inkompli nikteb. Ebda poeta oħra ma kitbita din kellha tkun hi, imma naħseb li kienet dikjarazzjoni b'saħħitha ħafna. Ġejja minn mara, ġejja kważi 100 sena ilu u ħirġa irrid ngħidha wkoll minn gżira iżgħar minn tagħna. Wieħed irid ukoll japprezza illi s-sillabu tal-livell avvanzat u intermedju qed iresqilna ktieb ta' poeżiji ta' waħda mara. U li sa issa qatt ma kellna xi ħaġa hekk. Verissimu illi sa din is-sena kien hemm il-volum ta' Marja Gregganado ma kif nafu minħabba li kien hemm għażla għal xi raġuni jew oħra li ktieb tagħha kien magħżul biss mill-Junior College u allura nistgħu ngħidu li danu l-ewwel ktieb illi qiegħed issettjat għall-istudenti tal-intermedju u l-avvanzat. Irrid ngħid ukoll illi huwa importanti li wieħed jifhem illi Simone il-professjoni tagħha hija professjoni ta' filosofu, ħadmet ukoll fuq testi ta' ħassiba feministi, partikolarment dawk msejħin il-Franċiżi, Siksu, Kristeva, Irigarej, fost l-oħrajn. U allura wieħed naħseb illi jifhem illi hemm il-preżenza ta' dan il-ħsieb, ta' dan il-kurrent ta' feminizmu rifless fil-poeżiji tagħha. Fil-fatt jiena nħossha ftit diffiċli biex ma ngħidx impossibbli illi nersaq lejn il-poeżija ta' Simone Galea jekk mhux mill-lat teoriku feminista. Speċjalment il-feminizmu tat-tieni mewġa. Issa qed nitkellem fuq it-tieni mewġa minħabba l-ħin mhux se nidħol fuq xi ġifieri it-tieni mewġa bażikament kull ktieb biex ngħidu kull introduzzjoni għal feminizmu jaqsam l-istorja feminista illum il-ġurnata f'erba' mewġiet. Meta nitkellmu fuq it-tieni mewġa qed ngħidu bejn wieħed u ieħor is-snin 60, 70 u kemm id-deċenju ta' tmeninijiet. Hemm it-tendenza wkoll illi naħsbu illi l-modernizmu Malti li wkoll resqilna maġġoranza assoluta ta' irġiel u jiena qed nikkonċentra fuq il-poeżija terġa', hemm it-tendenza u naħseb li tendenza żbaljata illi il-modernizmu introduċa fil-letteratura tagħna xi pożizzjoni għolja privileġġjata tal-figura femminili. Hemm anke min jgħid saħansitra dwar il-femminizmu tal-poeżija moderna. Jien jidhirli illi il-poeżija moderna wirtet f'dan qasam b'mod speċjali, wirtet ħafna mill-poeżija ta' qabilha u bażikament hija kontinwazzjoni ta' dak illi inkiteb qabel. F'liema sens? Għaliex anke fil-poeżija moderna bħal f'dik romantika, il-mara baqgħet essenzjalment baqgħet essenzjalment oġġett ta' xewqat sesswali, baqgħet essenzjalment xempju ta' ġmiel u wkoll ta' misteru. Issa ħafna jiżbaljaw u jgħidu li meta tħares lejn il-mara bħala xi ħaġa misterjuża qiegħed biex ngħidu hekk tikkumplimenta, qiegħed televa. Attwalment mhuwiex il-każ. Jekk m'hemmx dawn ix-xbijat li qed insemmi mbagħad hemm xbijat li jmorru fl-estrem ieħor u l-mara tul l-istorja letterarja tagħna sa ċertu punt tidher jekk mhux f'dan id-dawl
ejja ngħidulu pożittiv għalkemm jien għandi d-dubji tiegħi, tidher bħala attentatriċi, tidher bħala l-midimba, tidher bħala l-femme fatale. Jekk ma tersaqx lejn wieħed minn dawn il-poli, allura x'aktarx li jiġri huwa illi l-mara tispiċċa bħala oġġett ta' redikolu, bħalma jiġri lil dawk in-nisa illi l-ekonomija maskili tqis bħala mhux sbieħ, mhux attraenti, mhux mixtieqin. U traċċi ta' daw ta' din il-mara insibuha f'Anton Buttigieg imma nsibuha wkoll f'Achille Mizzi u anke f'Mario Azzopardi. Qiegħed nibda b'dan id-diskors għaliex naħseb li huwa importanti li nippożizzjonaw il-poeżija ta' Galea u li nagħtuha kuntest kulturali imma anke kuntest storiku. U qed nagħmel dan ukoll il għaliex attwalment tagħmlu dan l-pożizzjonar kif tafu lejn it-tmiem tal-ġabra tagħha Simone għandha sezzjoni ta' poeżiji illi qed tiktibhom b'reazzjoni għal poeżiji oħrajn miktubin minn poeti irġiel fosthom semmejna l-Achille Mizzi u anke Viktor Fenech fost oħrajn. Mela allura istess qiegħda toħloq dan il-kuntest storiku bil-mod kif hi tirreaġixxi poetikament imma anke filosofikament lejn il-poeżiji, lejn il-poeti ta' qabilha, il-poeti irġiel ta' qabilha. Issa konxja tal-kritika letterarja femminista dik illi speċjalment dik il-fera imsejħa bħala gynocriticism illi tfaċċat fid-dinja aktar Anglo-Amerikana fis-snin 70. Il-poeżija ta' Galea hija konxja ħafna taf illi ix-xbija tal-mara fil-poeżija hija appuntu dik, hija xbija, hija imitazzjoni fjakka, hija imitazzjoni dajfa, anzi hija verżjoni arriqa u falsa tal-mara propja. Ora se naraw dan il-kuntrast għaddej il-ħin kollu bejn il-mara skont il-mara u il-mara skont ir-raġel li mhumiex l-istess mara, anke jekk forsi ir-raġel, u jiena ovvjament raġel allura għandi l-istess frame of mind fl-aħħar mill-aħħar, anke jekk ir-raġel qiegħed jaħseb li qed jagħmel ritratt tal-mara, attwalment qiegħed biss joħloq xbija u hija xbija falsa. U il-feminizmu, speċjalment fit-tieni mewġa, dan il-kwistjoni ta' xbija versu realtà ħada b'serjetà kbira, inkluż il-poeżija ta' Simone illi għandna hawnhekk. Il-kritiċi letterarji feministi dejjem saħħu u għadhom jisħu illi il-mara poetikament kienet mara skont ir-raġel, mhux il-mara skont il-mara. U allura il-mara issir test, issir rakkont ta' xewqat, rakkont ta' ideat, issir partitura biex ngħidu hekk komposta minn kompożitur raġel. U għaw tidħol lajta ta' Siksu, il-filosfu Franċiża ta' oriġini ludija Alġerina, biex il-mara tikteb lilha nfisha. Naħseb li anke ma kienx taf Siksu, Dorin Mikallef fil-versi konfessjonali tagħha kienet diġà bdiet tagħmel propju dan li tikteb lilha nfisha. U Galea tagħmel l-istess anke jekk irrid niċċaraħ dal-punt
it-ton ta' Simone huwa differenti sew minn dak ta' Dorin Mikallef. Jidir li hemm ħafna irrazzjonalità tal-filosfu fil-poeżija ta' Galea. Anka jekk mhijiex poeżija filosofika fis-sens dejjaq tal-kelma. L-oġġezzjonijiet illi Galea tressaq għall-ekonomija maskili huma oġġezzjonijiet razzjonali, imresqin b'mod raġunat, m'għandniex dawk l-isplużjonijiet emottivi illi nsibu f'Dorin Mikallef, pereżempju, u anke sa ċertu punt fi Gregganado. Ma rridx nagħti l-impressjoni illi qegħdin nitkellmu fuq poeżija birda, assolutament mhux il-każ. Imma id-dispożizzjoni ta' Galea hija dispożizzjoni ta' mara istruita, mara l-istudjat, li fl-aħħar mill-aħħar l-istudju huwa l-professjoni tagħha. Allura f'dan ir-rigward mela naħseb illi il-feminizmu ta' Galea u anka biex nagħmel referenza il-feminizmu fil-poeżija ta' Mifsud fejn nara diversi punti komuni bejn daw iż-żewġ kittieba. Huwa feminizmu studjat, huwa feminizmu akkademiku, però nirrepeti għax irrid verament niċċara dal-punt m'iniex qiegħed infisser li għandna poeżija birda jew klinika assolutament. Iżda hija poeżija illi hija kalkulata, hija poeżija li hija kalkulata avolja hija poeżija assertiva ħafna ħafna. Galea trid tagħti l-esperjenza tagħha ta' mara li tgħix il-femminilità tagħha biex ngħidu jekk minn xejn tqum fit-tmien ta' filgħodu sa x'ħin torqod f'nofs il-lejl jien naf. Hija il-mara awtentika fil-mumenti kollha tagħha. Iġbija li l-poeta raġel jagħti tal-mara ma mhijiex bija li toħodna mit-tmien ta' filgħodu sa nofs il-lejl, imma huma il-mumenti li jinteressaw lir-raġel u allura minn barra li hija xbija kif kont qed ngħid qabel u minn barra li hija kopja falsa tal-mara, hija wkoll kopja frammentata. Ġifieri aħna qegħdin nieħdu frammenti barra li huma ideat maskili tal-mara huma wkoll frammenti. Fil-waqt illi meta l-mara se tirrakkonta lilha nfisha, meta se tikteb lilha nfisha, se tkun qed ittina l-idea sħiħa tal-mara. Fl-aħħar mill-aħħar hija naħseb jiena ġlieda għall-poter. Qed tiġini f'moħħi l-poeżija ġinekoloġija ta' Simone Galea. Illi fiha tidher ċara din il-ġlieda b'mod ċar, verament ċar u elokwenti, fejn fiha naraw lil Galea qiegħda tgħid isma' jien il-mara se jkolli niġġieled kontra l-maskiliżmu biex xiex. Mhux biex nieħu il-poter li għandu l-maskil, mhux biex nikseb il-poter politiku, imma sempliċement biex niddefinixxi lili nnifsi. Jiġifieri, minħabba il-mod kif żviluppat is-soċjetà tagħna, illi xeħtet il-poter kollu fuq is-sess maskil, il-mara spiċċat biex saħansitra trid tissara mhux biex issir ugwali, mhux qed nitkellem fuq hekk, imma biex sempliċement in-virgoletti tiddefinixxi lilha nfisha. ċoe kif se nikseb lili nnifsi? Primarjament billi nsir naf jien min jien. Imma anki hawn naraw il-ħsieb tal-feminiżmu tat-tieni mewġa illi l-mara ma tistax issir taf lilha nfisha f'ekonomija totalment maskili, u allura il-mara hija mitlufa se tħares lejn il-poeżija li fiha tidher
bħala oġġett iċċelebrat imma minflok tara li l-anfisa tara xi ħaġa aljena għaliha. Dan se jkun l-ewwel pass fil-mixja tagħha illi tiskopri li l-anfisa. Biex imbagħad eventwalment tkun tista' tistampa l-impronta tagħha bħala persuna, irrispettivament ix mara jew raġel. Ma biex il-mara tikteb li l-anfisa trid qabel xejn tkun taf min hi. Punt ieħor illi nixtieq insemmi qiegħed nieħu affett vera at face value ma rrid narġel, hija l-kwistjoni ta' l-assoċjazzjoni. L-għaqda solidali bejn in-nisa, bejn permettu li ħannuża kelma ħażina naħseb Michael se jaqbes fuq bejn l-oħtijiet, sisters. Fit-tentattiv ta' tkissir ta' dan l-immodellar fals ikkonċeput mill-lajn maskili, Galea tersaq lejn il-mara l-oħra wkoll. Waħda mill-oġġezzjonijiet illi feministi kellhom lejn feministi oħrajn kienet illi ħafna drabi il-feminizmu stess ħoloq lill-oħra. Il-ment illi sar ħafna b'mod partikolari mill-feministi Afro-Amerikani, feministi Suwed, feministi foqra mill-klassi tal-ħaddiema li ħafna drabi raw li l-feminizmu fis-snin 60-70 beda jpinġi ħafna lil mara bajda borgiża bħala x-xempju tal-mara. Issa u hawnhekk fejn jinħass illi Galea hija il-poeta feminista imma wkoll hija l-akkademika li studjat, illa li hi konxja ta' dan tersaq lejn ukoll il-mara l-oħra, lejn l-oħt illi ma tiġix minna, li mhijiex bħala, li hija differenti minna, li l-unika ħaġa li hemm komuni magħha hija il-fatt li hija mara. U din hija il-mara il-barranija, din hija ir-refuġjata illi tidher se tereq l-aħħar waqt li qiegħda tixxemmex. Il-mara illi dbati taħdem xogħol qiebes. Imma wkoll il-mara grazzi, imma wkoll il-mara li tiffesteġġa li tiċċelebra. L-aħħar punt li rrid nagħmel huwa ir-rabta speċjali illi tidher bejn l-omm u l-bint. Mhux bejn l-omm u l-liben, mhux bejn il-mara bħala wife u żewġa imma l-omm u l-bint. U dan narawh ukoll ħafna fil-poeżija ta' Nadja Mifsud. Mhix rabta emozjonali biss din, lanqas mi rabta fiżika biss din, jien naħseb li aktar minn xejn hija rabta politika. L-omm u l-bint isiru aħwa, isiru oħtijiet illi se jissaraw kontra ir-reġim maskili. Forsi hawn naraw ukoll l-oppożizzjoni għal figurazzjoni freudjana li kkonċentrat fuq liben u kkonċentrat fuq il-fallu. Wieħed irid jiftakar ukoll li qegħdin nitkellmu fuq il-perjodu tal-kriżi tal-maskulinità. Imma dan l-aħħar qiegħed naqra bħalissa u għalhekk qedtilkom dan għadu ħsibet jiżviluppa f'moħħi biex norbod anke ma' dak li qal Adrian fil-bidu tas-sessjoni tal-lum. Qiegħed naqra ħafna lil Massimo Recalcati, huwa psikanalista Taljan, illi waħda mill-affarijiet illi wieħed mill-ħsibiet illi ħareġ bihom hija mhux biss qed għandna il-kriżi tal-maskulinità imma għandna il-kriżi tal-paternità. L-isem tal-missier, dan il-kunċett lakanjan, qiegħed jiċċara, jiffejdja, qiegħed jintefa' bil-mod il-mod. U fil-fatt u jitkellem fuq l-evaporazzjoni tal-missier.
Fir-ritratt tal-familja illi tina Simone Galea u anke Nadja Mifsud imma s-suġġett huwa Simone, dejjem jidher dan ir-ritratt ta' om u bint. Ir-raġel jidher imma f'kuntesti differenti. Om u l-bint. U allura donnu biex nikkonkludi illi il-maskil tneħħi f'poeżija tnejn l-emmulaw li nistgħu nqishom bħala poeżiji ta' mħabba, il-maskil jidher jew f'daw l-ikraħ, il-poeta oppressiv, il-ġinekologu, jew inkella huwa maskil inviżibbli. Grazzi ħafna. Grazzi Immanuel ta' dan il-diskors interessanti mill-ġdid. L-len sowam il-program kif il-pjanat sal-11 għanna sal-11 diskussjoni. Niftaħ il-diskussjoni dwar il-poeżija ta' Aloisio Friggieri u Simone Galea. Grazzi. Ngħid xi ħaġa, Patrick. Ok, Adrian, fidejk. Mela, l-ritrajt jiena huwa illi fl-interventi ta' David u ta' Immanuel dwar il-poeżija ta' Friggieri u Simone Galea, waħda mill-iktar affarijiet li naħseb li ħarġu hija illi fil-waqt li aħna rridu naqraw inevitabbilment il-poeżiji fil-kuntest ta' meta kitibhom u fil-kuntest ta' meta kitbuhom u fil-kuntest ta' dinja illi joħolqu dawn il-poeżiji u li fihom jabitaw jagħmlu daw il-poeżiji, ma nistgħux impossibbli naqraw dawn il-poeżiji jekk mhux illum, jekk mhux issa, jekk mhux Adrian. Adrian bil-fors issa llum fl-2021 irid jaqrom dawn il-poeżiji, anke jekk inkitbu ħafna snin ilu, anke jekk il-kitbitu ma ta' Mary Mejla ta' qabel l-indipendenza. U allura li rrid ngħid jiena huwa illi nixtieq ninsisti fuq il-punt illi aħna ma nistgħux naħarbu kif għamlu l-kelliema wara kollox. Aħna ma nistgħux naħarbu mill-fatt illi qed naqraw dawn il-poeżiji illum u xtaqt nagħmel riflessjoni żgħira. Dan punt illi dan l-aħħar ħadem ħafna fuq Wayne Farrugia li qed jikteb it-teżi tal-masters tiegħu dwar il-poeżija ta' Oliver Friggieri. Il-kwistjoni tat-tribù. Meta beda jaħdem fuq it-teżi tiegħu Wayne, jiena kienet kelli din il-viżjoni postkolonjali tal-xbieħa tat-tribù marbuta ħafna insomma ma' ċertu orientalizmu jew ċertu eżotiċiżmu, speċi aħna l-bojot, sinjuri, privileġġjati li nħarsu lejn it-tribù bħala organizzazzjoni primittiva u l-bqija. Imma hemm ħafna studji interessanti li qed joħorġu bħalissa u ħafna riflessjonijiet li qed joħorġu bħalissa fuq din ir-reinterpretazzjoni tat-tribù fis-seklu 21 anki fl-era tal-informatika tal-revoluzzjoni insomma tal-internet. U pereżempju hemm ktieb interessanti ħafna ta' David Lammy li ħareġ dis-sena li jismu propju Tribes li jitkellem dwar il-politika fl-Ingilterra. Iġveri ċertament mhux fil-kuntest Malti, l-argument finali tiegħi ħanara issa huwa illi anki iġbija tat-tribù li naturalment fil-kuntest ta' Friggieri għandha biex qed tagħmmar insomma f'univers partikolari, illum il-ġurnata ma nistgħux naqraw dik iġbija tat-tribù mingħajr ma nagħtu każ ukoll tal-interpretazzjoni ġodda li qed jingħataw l-ġbija tat-tribù, l-paradigma tat-tribù illum fis-seklu 21. Grazzi Adrian. Xi ħadd ieħor, kummenti? Jekk nista' nagħti kumment, Patrick. Mela le, fidejk. Għalija kien interessanti immens fiż-żewġ preżentazzjonijiet sewwa il-perspettiva predominanti illi ingħatat lil uħud mill-poeti u speċjalment lil poeżiji partikolari. Per eżempju, il-perspettiva pessimistika illi kemm il-darba norbtu, jiġifieri anke jiena, ma' ċerta poeżiji sewwa.
U marbuta magħha ma' din perspettiva id-dikotomija naturali bej il-pessimizmu u l-ottimizmu. Imma naħseb ukoll, u ma nafx fuq di kif jaħsebha David għalhekk qed nagħmel dan kumment biex jirreaġixxi. Naħseb ukoll li wħud mill-aqwa poeżiji li għandna din dikotomija jisħquha, ikisruha kompletament. B'ċerta raffinatezza illi ma tippermettix lill-arrej jew lill-għalliem jiddeċidi jekk il-poeżija hijiex pessimistika jew ottimistika, għalkemm mal-ewwel daqqatajn tista' tidher poeżija li qed tevoka fina sentiment ta' soba, ta' niket, ta' ħasra. Sewwa. Eżempju partikolari biex inkun konkret huwa fl-opinjoni tiegħi il-poeżija tiftakarħi li hija eleġija, waħda mill-aqwa eleġiji li għandna, ta' Delija. Ta' Delija qiegħda qudiemi hawnhekk tiftakarħi meta fuq bejt waħedna faxija żbejħa tar-rebbija il-bidu tal-ħajja tagħna. Waqt li fix-xefaq rajna x-xemx tgħid sikta mela għandna da żewġ elementi ta' nżul ix-xemx li hu sabiħ imma huwa wkoll prekursur u xekk jiġi previżjoni tal-mewt. U hija il-mument huwa sabiħ, il-mument huwa rebbijej, iż-żiffa wara ftit jgħid li hija birda kienet tfewweġ magħna l-assonanza bil-qed kompli iżid is-sens ta' serenità ta' kalma, iktar l-isfel anki l-espressjoni mħasba ta' ħuħ b'xufteħ jitredu ixebbaħa mad-tbissim tal-anġli fil-ġenna. F'mumenti bħal dawn naħseb li l-poeżija tisboq għal kollox. Id-dikotomija bej ikraħ u sabiħ. Jaqgħet jiġini f'moħħi bħalissa wieħed mill-poeti favoriti tiegħi li huwa war poet ma jistax jitkellem fuq affarijiet sbieħ, Wilfred Owen. Imma duħut mill-poeżija Wilfred Owen bħal esli illi fihom jibda jgħidlek da soldat mejjed qed beda jiddikomponi. Min jafu x'se jilqgħu Alla jew ix se tilqgħu bħala jinnaf mitraħ riġenerattiv l-art innifisha. U hemmhekk tibda titfixkel. Fejn hu s-sabiħ u l-ikraħ, fejn hu ħażin u tajjeb, fejn jispiċċaw iċ-ċikli bejn ħajja u mewt, dan huwa Owen fl-aqwa tiegħu. Uħud mill-kritiċi bi żball assoċjawh b'isma l-ikraħ. Imma f'Owen hemm element sabiħ fl-ikraħ ukoll x'waħda di. U naħseb il-poeżija tmur għal affarijiet iktar fundamentali minn għażla sempliċi bejn pessimistika u ottimistika. U kumment ma narax marċindum l-Immanuel biex jirreaġixxi wkoll għalih. U xogħna ħafna diskors Immanuel bħas-soltu. F'Simon Galea jinnara wkoll dawk il-poeżiji li huma nofsana tan-nofs. Pereżempju tiġini f'moħħi il-poeżija Bewsa li tajt l-sieħeb tagħha il-vuċi femminili tajtlu il-poeżiju ma tiegħi. Imma nibtu imma twildu fuq xoftejk. Imminti nibbittom mbagħad ġo qalbi. Imminti u din il-viva kontinwa bejn maskilu femminili tkisser għal kollox l-idea ta' vuċi femminili li hija attribwibbli għal ġens wieħed jew sess wieħed. Anki l-idea nnifisha li l-poeżija hi ta' sess wieħed. Qed ngħidhom daw iktar biskop li nikkontribwixxi insomma diskussjoni u li nisma' taħsbux li għandi raġun f'dak li qed ngħidu sa fejn forsi. Kull ma faddal isu minn dawn nofs għad-diskussjoni u s-sir 11 jekk hemm xi ħadd ieħor jgħid xi ħaġa fil-qosor tidher. Biex nirreaġixxi ftit ħin qasir dak li qal Bernard, jiġu f'moħħi fil-fatt il-poeżiji Pellegrin Distrat u Ribel Ġentili, illi t-tematika tagħhom it-tqanqila tagħhom kienet ovvjament ġrajja kera, żewġ ġrajiet koroħ fil-ħajja personali tiegħu, imma iva meta taħseb fuqha ġifieri qed iġġalni naħseb fuqha fil-fatt. Bernard hija fil-fatt qiegħed jaħseb li qegħdin il-ġenna it-tnejn li huma. Jiġifieri hemm dan it-taħlit li qed titkellem fuq inti, jiġifieri hemm id-dwejja hemm il-ferħ taħlita ta' tnejn. Jiġifieri jekk kellek titfaħħa f'kategorija pessimista jew le, huwa verament diffiċli biex tagħmel.
Ma rridx niġi interpretat ħażin, ġifri anke fil-kummenti li kien hemm il-pessimizmu fil-fema tiegħi laqqas huwa naturalment ħażin jew ikraħ. Tajjeb, ġifri personalment jiena anzi affaxxinani, intrigani fil-poeżija u fil-filosofija. Qed tifhem ġifri anke nallaċċa ma' dak li qed tgħid inti huwa mħallat ma' diversi elementi oħrajn. Ħanieqaf imma xejn. Grazzi David, saru 11 nagħlqu diskussjoni u ngħaddu għal parti issa narrattiva. Nistieden lil Joseph Vella biex ikellimna dwar ir-romanz Ħelsien. It-titlu huwa Ħelsien, l-Istudenti u t-tqandil tat-tratt blat. Fidejk Joseph. Mela, qegħdin tisimgħuni jekk jogħġbokkom? Iva Joseph. Mela, qabel xejn x'inhu tratt blat? Tratt blat. Joseph, ħan waqfek waħda ipprova għamel full screen għax bħalissa jiena l-inqas qed nara biċċa mill-PowerPoint tiegħek, ma nafx intom l-oħrajn. Joe, qed jidher jidru l-files, is-sistema ta' files tiegħek inti tittoħroġ minha u titfok il-PowerPoint. Screen għamilt fuq-post. Imma għażilt il-folder system. Trid tażel il-PowerPoint. Eżatt. Dawni, tajjeb hekk. Le. Li twaqqaf l-ewwel tagħmel stop share. Joseph. Ħanamillek stop share jiena lissa Joseph ta' għax qed jidhru il-files tiegħek. Grazzi. Joe, trid tiftaħ il-presentation, iftaħha, ġifieri. Ħalli meta tafas sharing jitilawlek titlalek l-għażla u waħda minnhom tkun il-PowerPoint presentation. Ta' Okay. Kolla sewek? Iva. Galea. Kemm tafas il-preżentazzjoni issa? Grazzi. Perfett. Mela ħana. Tajjeb hekk. Mela, ġara dak li kont qed nibża minnu. Mela, x'inhu tratt blat? Tratt blat huwa meta kienu jqattaw il-blat kemm għandek il-blat xi ġor jew tqandil. Issa dina qed nużajjina bħala dak li rid tqandel miegħu l-istudent meta jmur għall-eżami. Illum fil-fatt ngħidu tratt blat, ġiet tixbaħha ħafna. Meta jipprepara ruħu l-istudent se jġor din it-tabija miegħu għall-eżami u naturalment mhux faċli tqandel il-blat u dak li għandhom xi jippreparaw għall-eżami brabta ma' Ħelsien qed narah li għandhom ħafna xi jġorru dak hu l-punt. U allura nixtieq li jekk jista' jkun ma jkunux limitati bl-ammont ta' kliem li jkollhom jipproduċu fl-eżami. Ħelsien, l-istudenti u tratt blat. Għandi wkoll minix nara l-PowerPoint kollha jiddispeċini kif senna, all right. Okay. Mela, Ħelsien l-istudenti u tqandil ta' tratt blat. L-istudju analitiku marbut mar-romanz soċjorealista b'xejriet moderni Ħelsien ta' Giuseppe Bonnici 1939 jinvolvi ħafna xogħol, b'mod speċjali meta jitqisu diversi aspetti stilistiċi u l-att ta' temi li jistgħu jiġu identifikati fih. Din il-preżentazzjoni biħsiebha tilenka qatt minnhom u tikkonsidra jew imqarta tiħarsaq sajra lejn ix-xogħol involut biex l-istudenti li jeħtieġu jippreparaw ruħhom għall-eżami dwar it-test iħossuhom imħejjija u konfidenti biżżejjed li jagħmlu dan u b'suċċess. Il-fehma a priori tal-kelliem preżenti hi li xogħol bħal dan jiġbaħ tassew li tqandil ta' tratt blat għall-istudenti. Huwa possibbli imma mhux faċilment fattibbli. X'jesiġi s-sillabu? Dan jitlob li l-istudenti tal-Avvanzat jiktbu bejn 450 u 500 kelma, waqt li tal-Intermedju jiktbu minn 300 sa 320. Fin-nofs tal-iskrin fuq it-tabella tistgħu taraw x'hemm komuni fiż-żewġ sillabi. Filwaqt li fuq ix-xelluk hemm x'għandhom xi studjaw aktar tal-livell avvanzat. Il-prerekwiżit fuq il-lemin, jiġifieri tal-Intermedju, jitlob biss l-għarfien tat-temi ewlenin u sekondarji, waqt li tal-Avvanzat jitlob ukoll issir rabta bejn it-temi u l-karatteristiċi ewlenin tar-romanz.
Għaliex it-tixbih ma' tratt blat. Ħelsien romanz ta' kalibru li għat li mad-daqqa ta' jista' jitqies bħala romanz soċjorealista ma jaqafx hemm għax għandu diġà xejriet moderni, ippronunzjati l-aktar permezz ta' trattament tal-karattri mill-aspett psikoloġiku wkoll u t-tmiem miftuħ. Għaldaqstant l-istudenti jridu jintalmu mhux biss dwar x'jagħmel ir-romanz wieħed soċjorealista, imma wkoll xi jqarbu lejn il-modern. Indubjament il-karattri mhumiex ċatti, anzi komplessi sew. Bonnici għandu ħabta jinfilsa ma' 3 raġunijiet jew aktar għaliex karattru jġib ruħu kif jagħmel. Eżempju minħabba karatteristiċi fiżiċi jew bioloġiċi, miruta jew le. Tendenzi jew predispożizzjonijiet psikoloġiċi innati. Influenzi mitrobbija jew mill-kultura u jew l-ambjent li protagonisti jkunu mazza fihom. Reazzjonijiet tal-istess kultura u jew ambjent jew oħrajn ġodda. Il-fortuna jew sfortuna u l-bqija. L-oġġezzjoni. Dak kollu li semma huwa fattibbli bla dubju, imma l-punt li jrid jinsaħaq l-aktar hawnhekk hu li barra t-turrun xogħol li jrid isir mill-għalliema u l-istudenti li m'għandhomx għaliex jiddejqu la darba jxammlu l-kmiem u x-xogħol jitlulu bir-ras għax interessanti u edifikanti, it-tweġiba ħarija li trid tingħata mill-istudenti waqt l-eżami eventwali finali trid ittul minn 450 sa 500 kelma fl-avvanzat u bejn 300 u 320 kelma biss fl-intermedju. Quotazzjoni magħrufa attribwita lil diversi personaġġi ta' stoffa tgħid: "Skużani li qiegħed nikteblek ittra twila, imma ma kellix ċans il-ħin nikteblek ittra qasira." Romanzett u tweġibiet fl-eżamijiet. L-edizzjoni aħħarija ta' Ħelsien 2019 fiha 258 faċċata. L-istil tal-kitba u mexxej, mhux pedantiku imma miżgħud b'Malti qadim, arkajku jew obsolet. Ta' fejda f'dan rigward u l-glossarju inkluż ta' wħud mit-termini. Fil-livell ordinarju l-istudenti jistudjaw ir-romanzett il-ħarsa ta' Rużan. L-edizzjoni mhix annotata 1985 fiha 59 faċċata, f'bejn ħaltejn hemm 47 faċċata. F'dan l-eżami min jażil il-karta 2A mitlub jikteb komponiment ta' 400 kelma. Tal-karta 2B 200 kelma. Il-kellim preżenti jara diskrepanza li l-istudenti tal-livell intermedju jintalbu jiktbu inqas minn dawk tal-livell ordinarju f'karta 2A u fid-dawl tagħha inevitabilment iħoss li fost l-istudenti l-aktar tal-intermedju imma wkoll tal-avvanzat qiegħda appuntu tiġi mfittxija l-ħila tal-konċiżjoni fl-espressjoni u preċiżjoni akuta fit-tweġibiet fl-eżami. Ġifieri bejn wieħed u ieħor jew torqod il-musmar fuq rasu bleżat jew inkella qed tissogra jżmur ħażin. L-implikazzjonijiet. Biex studenti wieġeb kif jixraq jeħtieġlu jiffamiljarizza ruħu tassew mal-kontenut ta' Ħelsien u l-aspetti tekniċi u stilistiċi tiegħu. Dan hu ideali u xieraq. Il-mistoqsijiet mudell li ġew ipprovduti għaż-żewġ livelli jindikaw li se jkunu ta' xorta biforkata għax jindirizzaw kemm il-kontenut tar-rakkont kif ukoll xi aspetti stilistiċi jew tekniċi fit-tifsila tiegħu simultanjament. Dan hu ideali wkoll, imma idoneu meta l-attakk li mitlub u relattivament baxx. Il-mistoqsijiet mudell tal-intermedju, ir-romanz Ħelsien ta' Giuseppe Bonnici jinqeda b'lingwaġġ tipiku tar-romantiċiżmu, iżda jqanqal mistoqsijiet morali li mhumiex tipiċi ta' dan il-moviment letterarju Malti. Iftaħ dwar dan. Fil-romanz Ħelsien ta' Giuseppe Bonnici ir-raħal ta' ħal-rażul u l-belt joffru realtajiet opposti għal xulxin. X'inhi l-istrateġija letterarja li biha l-awtur jikkrea dan il-konflitt? U tal-avvanzat. Tkellem dwar ir-relazzjonijiet ta' mħabba fir-romanz Ħelsien ta' Giuseppe Bonnici fid-dawl tat-taqbida bejn l-imħabba maqbuda fil-ħlewwa tal-ħolm minn suċ mal-idealizmu, mal-idealizzazzjoni, skużawni, poetika u dik maġuna mill-prattiċità tal-kalkoli. Dik kienet sentenza waħda. Paċikku fil-romanz Ħelsien ta' Giuseppe Bonnici huwa karattru kompless. U dan mill-mod kif tħares lejh id-dinja esterna tal-karattri l-oħra u d-dinja interna permezz tan-narratur flimkien mad-diskors dirett tiegħu. Huwa minnu li l-eżaminatur ma jkunx irid li l-kandidati fl-eżami joqogħdu sempliċement jirrepetu l-ġrajja, imma f'komponiment 400-450 kelma fl-avvanzat u 300-320 kelma fl-intermedju, jinħass li t-tweġibiet iridu jkunu tassew riduttivi
preċiżi u prattikament telegrafiċi. Waqt it-tagħlim l-għalliem irid jisħaq kemm jiflaħ li l-att ta' kliem mitlub mhux jinstiga attitudni ta' ftit ħejjija u ftit riproduzzjoni jew rigorġitazzjoni tal-materjal, imma ħafna preparazzjoni u ħila kbira fl-espressjoni tajba u konċiża. Hawnhekk se nagħti ħarsa lejn it-temi identifikati u xi mistoqsijiet potenzjali abbinati mal-kontenut u mal-istil. Min nista' naqrom kollha minħabba tul ta' ħin imma sentikom idea ta' xemm ippakjat f'Ħelsien. Brabta mal-kontenut, it-tema tal-Ħelsien fl-ambitu tar-romanz eponimu tal-karattri dinamiċi jew statiċi. Il-predestinazzjoni, id-determinizmu, id-destin, il-fortuna, l-isfortuna, l-iżventura u r-rieda ħilsa jew le umana. Iddiskutu wieħed jew aktar mill-karattri fir-romanz Ħelsien, jew xebbaħ jew ikkontrasta l-karattru ta' xi ħadd ma' ta' xi ħadd ieħor, karattri b'saħħithom u karattri dgħajfa, karattri ammirevoli u karattri despikevoli, dan kollu essenzjalment marbut mal-karatterizzazzjoni s'issa. L-imħabba, il-mibeda, l-passjoni, l-imħabba miċħuda, il-forum differenti ta' djufijiet umani f'Ħelsien, ngħidu aħna l-ambizzjoni, l-era, l-opportunizmu, l-ipokresija, il-bullying, is-snobizmu, imġibet l-irġiel u mġibet in-nisa b'mod speċjali fil-konfront ta' xulxin f'Ħelsien, l-imġiba tal-irġiel imxebħa u jew ikkontrastata ma' tan-nisa, dak li jidher u dak li hu, ir-rivalità jew il-pika, l-intriċċi politiċi, il-wieħed kontra ħafna u tant oħrajn. Brabta mal-istil. Ħelsien bħala romanz soċjorealista imma mhux biss. L-ambjentazzjoni u sema fir-rakkont, is-simboli jew simboliżmu fir-romanz Ħelsien. Il-karatterizzazzjoni, jekk ix mogħtija permezz ta' tarif, n-Narratur, deskrizzjonijiet, dialogu, azzjoni, interazzjoni u l-bqija. Il-prefigurazzjoni, elementi ta' teħbir jew pronostikazzjoni qatt minnhom daw għaddejjin f'Ħelsien. It-tipi differenti ta' konflitti personali, l-ħajja privata, pubblika, interni, esterni, soċjali u l-bqija. Hawnhekk biex nagħtikom idea ta' kemm tridu jimmemorizzaw l-istudenti, apart li jidħlu sew fil-ġrajja, ħanagħti idea ta' dissettar tal-karattri meta wieħed jiflihom mill-qrib, ewlenin jew sekondarji, tundjati ċatti jew skont imġibietom, x'jinvolvi hawnhekk se niskrolja però biex ma nagħtilkomx ħafna ħin. Hawnhekk għandkom tabella tal-karattri ewlenin u sekondarji, ma pjuttost huma ewlenin dawn li se nitkellem dwarhom, Żabbett, Ġamri u Madlina u Feliċ, karattru ċentrali, dawn huma l-Bonniċijiet, imbagħad hemm Pepċi, Pina, Grabira u Pawlu Ħut Feliċ. Id-Debrinkatijiet, Lippu, Karni u Loretu binhom, karattru ieħor ċentrali li anke attend is-seminarju qabel isir avukat, ikollu clash nistgħu ngħidu mas-seminaristi l-istudenti l-oħra, mbagħad hemm Paċikku, karattru verament enigmatiku u interessanti fir-romanz u ċentrali wkoll li jisroħu il-Madlina. Sieħbu Korun, Dunxant, ir-Rażolin u Rosina li taqqat għalhekk qed taraw anke tliet kuluri hemmhekk b'rabta ma' Feliċ, ma' Loretu u l-komplement tar-Rażolin. It-tabella turi l-attributi u l-għalin tal-karattri naqsamtom fis-saħħa tal-karattru, fid-djufija tiegħu u hemm elementi wkoll li jinsabu fin-nofs ta' karattru li jagħmluh wara kollox iktar realistiku. Għandna lil Feliċ dawn min nisimgħu qed naqrhom imma biex tħeddu idea ta' kemm hemm xi wieħed jiftakar. Loretu, Rosina, Paċikku, Madlina, Ġamri, Lippu, Karni, Żabbett, ir-Rażolin, Pina u Ċikku, Korun, is-seminaristi, l-avukat difensur ta' Feliċ u l-avukat prosekutur u l-pulizija. Giuseppe Bonnici għandu ħabta jagħti pinzellati bil-ftit li jgħid ifisser ħafna aktar, less iżmor u x'vera ngħidu. Daqsxejn ruminazzjoni. Fis-silla bil-qodma li hemm il-livell ordinarju ma kienx jiġi stabbilit il-massimu ta' kliem rikjest fil-kitba tal-komponimenti letterali. Imma mill-2015 il-qudiem dan beda jsir għalkemm fil-livell avvanzat biss.
Fit-tieni u fit-tielet karti, jiġifieri dawk tal-letteratura, fil-rubrika beda jitniżżel kull tweġiba għandha tkun twila bejn 500 u 600 kelma. Fil-livell ordinarju l-att mistenni minimu u massimu tal-kliem fil-komponimenti letterarji minn dejjem ġie indikat però. Aħna nistaqsi xi jbeżza jew jippreokkupa l-aktar lill-istudent jekk ikun it-tip li jibża jew jippreokkupa ruħu għax hawn min imur għall-eżami isu mhux hu. Meta jara xi tlob minnu s-sillabu. Li jintalab jikteb fil-qosor, li jintalab jikteb fit-tul, li ma jiktibx kemm mitlub ikunx fil-qosor jew fit-tul, apart li jista' ma jesprimix ruħu sew jew ma jweġġibx sew. Il-beżżat jew preokkupazzjonijiet jiġġarbu skont il-predispożizzjoni u jew l-attitudni tal-istudent lejn l-istudju jew tal-għin u l-kwalità tal-ħiliet tiegħu. It-talba għall-kitba ta' qatt mhux imdaqqas ta' kliem prima faċli jserraħ moħħ l-istudent li m'għandux ikun voluminus u tiskoraġġih milli jkun verbuż. Wieħed irid ikun konċis bla ma jkun retiċenti u jrid jisħaq fuq il-kwalità aktar milli l-kwantità. Jew irid jisħaq fuq il-kwantità bil-kwalità fit-tweġiba li jagħti. Min jistudja u jimmemorizza l-aktar, ċertament li jara l-limitu bħala xkiel għax ikun irid juri kemm stinka u prepara u tgħallem aktarx permezz tal-volum tal-produzzjoni. It-tweġiba trid tieħu s-sura ta' komponiment letterarju mhux ta' punti mqedda flimkien f'sekwenza, jew xorta ta' kommentarju jew sempliċement ir-riproduzzjoni ta' xiġri bħala ġrajja l-bra semma l-element ta' taqqit li sentenza tkun moqda moħra paragrafu ieħor u dan dejjem rabta mal-kontenut ta' Ħelsien u tal-każ. Għall-eżami l-kandidat irid iħejji kollox bla ma jaf fiċ-ċert fuq liema aspett se jintalab jitkellem jew jikteb biex jikkonvinċi lil min qed jeżaminah li l-livell mixtieq tarfin laħqu u kapaċi jikkomunikah lil ħaddieħor. Naturalment ikollu l-gwida tal-lettur imma l-lettur mhuwiex omniscienti bħalma n-Narratur pereżempju. Studenti magħrufa u provati bħala tajbin normalment juru dispjaċir li timponilhom il-massimu tal-kliem f'komponiment. Studenti minimalisti jew reluttanti għall-istudju aktarx li jaraw l-att baxx ta' kliem mitlub bħala grazzja. Studenti li jiktbu ftit jew preċiżament kemm mitlub aktar ħallu l-impressjoni li huma minimalisti jew konformisti riġidi. Imma sakemm iwieġbu tajjeb, m'hemmx problema. Dawk li jiktbu daqsxejn aktarx li fil-verità jiġu skużati. Dawk li jeċċedu bil-goff l-att indikat, meta jkun hekk, jistgħu jitqiesu fanfaruni, imma sakemm ikollhom il-kwantità bil-kwalità, jippruvaw li huma ta' ħila. Għaldaqstant, min jagħti aktar milli mitlub imma jwieġeb sew m'għandux jiġi kastigat nemmen jien. Sta għalih li jara li jlaħħaq fl-eżami u li ma jnaqqasx mill-ħin allokat għal xi mistoqsija oħra. Naturalment hawnhekk m'iniex nirreferi għal dawk li jkunu repetittivi jew ċirkomlokuttivi fit-tweġibietom, kulħadd jaf li ftit u sew u aħjar minn ħafna u ħażin. Fil-kulleġġ tal-Università dis-sena għallimna Ħelsien lill-istudenti tal-livell intermedju lejn tmiem is-sena akkademika assenjajnielhom komponiment id-dar. Hawnhekk se nagħti ħarsa xkekna lejn grupp minnhom mallem minni kif aġixxa u l-medja tal-marki li kiseb. Ta' min jiftakar li l-kondizzjonijiet minn Marzu l-hemm kienu dawk ta' tagħlim online mid-dar minħabba l-COVID-19. Ix-xogħlijiet inflew u ġew korretti minni u 4 letturi oħra skont skema ta' markar infassla minn qabel. Ir-rispett lejn l-att ta' kliem mitlub ma kienx mogħti xi importanza speċifika, pjuttost tqies mill-aspett jekk il-mistoqsija mogħtija tweġbitx b'mod sodisfaċenti. Ix-xogħol għall-korrezzjoni ġie ppreżentat diġitalment. Allura l-att tal-kliem kien awtomatikament indikat elettronikament kemm lill-istudenti kif ukoll il-korretturi. Ġifieri dak li jkun ma qadx jgħod l-istudenti laqqas lajjem ma qed jgħod l-att tal-kliem kellu kollox ippreżentat mill-kompjuter stess. Hawnhekk m'iniex se nidħol fil-kwistjoni li aktar ma student jikteb aktarx li aktar jiżdiedu l-iżbalji tal-ortografija u jew l-espressjoni jekk ikun dajjef fihom. Hekk jew bekk ikun hemm l-iskema tal-immarkar u min jaqbis ċertu watt stipulat ta' żbalji jitlef in-numru massimu ta' marki jisboq kemm jisboq dak l-att. Itinqas minn 2 minuti ġewwi. Hawnhekk hawn tabella li turi minn 40 student tal-intermedju kemm kitbu l-att mitlub ta' kliem kemm qabżuh u kemm ma laħqux. Minn 40 student kellna 23 li qabżuh l-ammont mitlub,
5 li ma laħqux u 12 li jimxew ma' dak li tlabna. Dak li tlabna naturalment kien jirrifletti l-karta tal-eżami skont is-sillabu. 320 l-iktar fil-każ tal-intermedju u 450 fil-każ tal-avvanzat. Il-marka medja ta' 23 student li wieġbu b'at-taqliem ogħla minn dak mitlub kienet ta' 35 minn 50. L-inqas marka kienet 28 u 40 l-ogħla. Il-marka medja ta' 12 student li wieġbu blat-taqliem mitlub jew qribu ħafna kienet ta' 32 minn 50. L-inqas marka kienet 20 u 40 l-ogħla. Il-marka medja tal-5 studenti li wieġbu b'at-taqliem sostanzjali inqas minn dak mitlub kien ta' 30 minn 50. L-inqas marka kienet 25 u 33 l-ogħla. Għaldaqstant, dan l-istudju ċkejken juri li l-taqliem miktub, għalkemm mhux l-uniku fattur involut fil-ksib tal-marki, jinħass relatat mal-prestazzjoni tal-istudenti, u mod speċjali meta l-marka medja titqis minn 100. 70 ta' min kiteb aktar, 64 ta' min kiteb kemm mitlub u 60 ta' min kiteb inqas. Fattur importanti li jiddetermina t-tul tal-komponiment huwa bla dubju tip ta' mistoqsija mogħtija. Għaldaqstant il-massimu ta' kliem mitlub għat-twettiq ta' komponiment jista' jservi ta' boomerang li timpatta wkoll fuq min ifassal il-mistoqsijiet, għax dawk li jkun fihom ġmiel u xi tmexmex ma jkunx jista' jagħtihom. Minkejja l-att minimu massimu ta' kliem mitlub, il-mistoqsijiet modelli provduti, bl-eċċezzjoni tat-tieni waħda tal-intermedju, jidher li se jkunu jitolbu tweġiba mlaħma. U ma saħansitra biforkati, kif qedtilkom aktar kmieni. Ġewi qed tismani? Hawn nista' nidħol fil-kwistjoni ta' xemm aktar jew anqas bħala materjal u ħidma involuti fl-intermedju u l-avvanzat rispettivament. Imma suppost li l-mistoqsijiet mogħtija jirriflettu d-differenza fil-livelli. L-ewwel mistoqsija modell tal-intermedju nqisha aktar adattata tal-avvanzat. Hawnhekk m'iniex qed noqgħod nirreproduċihomkom nerġax xogħol qed jiġi rekordjat u tistgħu taraw iktar. Għadda l-ħin ġewi. Il-kalma kollha. Dwar id-diskrepanza bejn l-aktar kliem rikjest fil-karta tnejna tal-livell ordinarju, 400 kelma dwar ir-romanz qed il-ħarsa ta' Rożan. U dak mitlub fl-intermedju 300 sa 320 irrimarkat diġà. Imma hawn se nżid li peress li fil-karta B fil-livell ordinarju aktar xi nħass li wieħed ikun qiegħed jintarab jikkummenta jew sempliċement jesprimi jew jirrepeti xi fatti flok isawar komponiment kritiku argumentattiv. Fil-livell intermedju jinħass li jrid isir dan tal-aħħar fih dan il-limitu msemmi. Fil-fatt studenti tajbin f'dan livell intermedju għandhom ħabta jeċċedu l-attaklim stipulat anke jekk ikunu maqtutin aktar minn allokat lilhom waqt l-eżami. Grazzi. Grazzi ġewi. Ngħaddi mill-ewwel għal Professur Adrian Grima biex jgħidilna dwar l-istudju tiegħu bl-isem ta' kien miktub li m'għandhomx jiltaqgħu l-intħil tan-Narratur Ħelsien. Fidejk Adrian. Okej, qed jidher. Ħelsien u n-Narratur li dejjem Jindaħal. L-ewwel nett nixtieq ngħid li verżjoni sħiħa ta' dan l-istudju tinsab fil-ħarġa ilma tal-Malti numru 92. Ovvjament jien se nippreżenta verżjoni mqassra ta' dan l-istudju u se tħossu waqt li qed nitkellem illi fil-waqt li interessani ħafna romanz Ħelsien li naħseb li huwa romanz li ġie sottovalutat ħafna fl-istorja kritika tagħna. Fl-istess ħin interessani ħafna diskussjoni dwar il-funzjoni tal-vuċi narrattiva eterodiegetika b'mod ġenerali. Dan huwa romanz fil-fema tiegħi pjuttost miftuħ, jiġifieri nistgħu naqrawh minn ħafna perspettivi. Jiena hawnhekk għamilt lista imma minix se naqra din il-lista. Naturalment dawk minnkom li se jaraw il-filmat jistgħu jaraw il-lista bil-kwiet. Imma hemm ħafna perspettivi differenti li minnhom nistgħu naqraw dan ix-xogħol. Fosthom pereżempju mill-perspettiva feminista interessantissima li beda jitkellem fuqha Immanuel Mifsud u li naħseb li tista' tiftaħ ħafna possibilitajiet ta' qari anki ta' xogħol bħal Ħelsien illi fil-waqt li għandu karatterizzazzjoni kultant ftit riġida joffri wkoll ċerti sorpriżi interessanti.
Ħaġa oħra li nistgħu nagħmlu hi li naqraw dan ir-romanz kif aktarx jagħmlu l-istudjużi biex ngħidlek tal-istoriċiżmu l-ġdid jew tal-Marxiżmu mill-perspettiva ta' realtà soċjali Maltija tas-snin 30 jew almenu tal-ewwel nofs tas-seklu 20 f'Malta. U naħseb li ikun utli li l-istudenti u l-letturi iħarsu anke lejn filmati bħal dawn li qed nirreferi għalihom hawnhekk biex ikollhom idea tat-tip ta' Malta illi Bonici qed jambjenta ir-romanz tiegħu fiha. Irrid ngħid ukoll li il-biografija li toffri, il-biografija ġurnata li toffri Xana Spiteri fl-edizzjoni tal-2019 tar-romanz Ħelsien tgħinna biex nifhmu wkoll illi Bonici qed jikteb ukoll mill-perspettiva ta' Malti tal-Belt, ta' Burgiż tal-Belt. Il-ġenituri tiegħu ma' Awċin, imma missieru kien negozjant u dawn kienu familja pjuttost tajjeb. U allura hemm ċerti riflessjonijiet li nistgħu nagħmlu dwar ir-relazzjoni komplessa li tinħoloq naħseb jien li tissawwar bejn l-esperjenza tiegħu ta' bniedem tal-Belt, l-esperjenza tiegħu tal-Belt, tan-negozju, tal-mediċina, tad-dinja tal-università u l-bqija, u id-dinja ta' ħalrażul li hu jikkrea u li jesplora. Il-pjan tiegħi huwa minn issa l-aħħar nagħmel kollox żgur, imma kif għattilkom dan l-istudju se jidher fil-Malti. Se nippreżenta l-argument ewlieni tiegħi, se nitkellem fuq gradi ta' ntħil, jiġifieri l-argument ewlieni tiegħi se jkun illi il-narratur eterodieġetiku, ġifieri il-narratur fit-tielet persuna, impersonali, omniscienti, ngħidulu ħafna affarijiet, ma jinsa nuża il-lingwaġġ ta' Gerard Genet. Narratur eterodieġetiku, ġifieri narratur, dak li qed jirrakkonta li mhuwiex wieħed mill-karattri tal-istorja. Issa dan il-narratur, avolja mhuwiex wieħed mill-karattri tal-istorja, dejjem jindaħal. Anki jekk il-pjan tiegħu, il-proġett tiegħu huwa li ma jindaħalx. Anki jekk il-proġett tiegħu huwa illi il-karattri jirrakkuntaw l-istorja tagħhom. Kif kien il-proġett fl-aħħar mill-aħħar tal-kittiba realisti, tal-kittiba veristi. Però fil-każ ta' Bonici, il-vuċi li nisimgħu ta' dak li qed jirrakkontana li mhux wieħed mill-karattri dan narratur eterodieġetiku, naħseb li hija vuċi pjuttost diskreta, jipprova ma jindaħalx iżejjed, jipprova ma jimponix fuqna l-interpretazzjoni tiegħu tal-karattri u tal-ġrajiet. U joffrilna fokalizzaturi differenti għalkemm hu narratur wieħed. Jiġifieri huwa narratur illi iħares lejn l-istorja u iħares lejn il-karattri mill-perspettiva ta' karattri differenti. Daqqa naraw l-affarijiet mill-perspettiva, per eżempju, ta' Zabbett, daqqa mill-perspettiva ta' Madliena, daqqa mill-perspettiva ta' Ġamri, ta' Rosina, ta' Feliċ u l-bqija. U allura għandna dawn il-perspettivi differenti. Xi ħaġa pjuttost normali ikolli ngħid fin-narrazzjoni eterodieġetika, omniscienti, il-narratur li jaf kollox il-bqija. Però l-ideoloġija tiegħu, l-konklużjoni tiegħi, l-ideoloġija ta' dan il-narratur, l-idea tiegħu, l-idea filosofika tiegħu tal-ħajja, il-mod kif iħares lejn id-destin tal-bniedem fil-ħajja, hija idea li hu ċertament jittrażmetti. Naturalment, kif għattilkom fil-ħarsa tiegħi lejn id-diżen, insomma lejn it-taħdita tiegħi, l-argument prinċipali tiegħi huwa msejjes fuq dan il-leħen narrattiv eterodieġetiku. Eterodieġetiku, nfakkarkom, huwa dak il-narratur eterodieġetiku illi skont Gerard Genet mhuwiex wieħed mill-karattri. Genet jagħmilha verament sempliċi. Jekk tħarsu lejn dizzjonarju tat termini letterari, hemm ħafna tipi ta' narraturi li ħafna minnhom jirkbu fuq xulxin, ġifieri
narratur impersonali, narratur li għaf kollox. Il-narraturi ta' Xemgħat huma verament sempliċi. Essenzjalment hemm tnejn. Hemm narratur li jirrakkonta storja li mhuwiex karattru fiha. U hemm narratur li jirrakkonta storja li b'xi mod huwa involut fiha. Mela eterodiegetiku barra mill-istorja, omodiegetiku wieħed mill-karattri. Issa, l-omodiegetiku jista' jkun autodiegetiku, ġifieri jkun il-protagonist stess li qed jirrakkonta l-istorja tiegħu. Dan mhux il-każ tagħna hawnhekk. Nixtieq fl-istudju tiegħi naturalment din nagħmilha f'ħafna dettall, imma jiena nitkellem dwar Ħelsien qed jiena għandi nħares ukoll lejn il-kitba realista u nixtieq ninsisti illi fit-terminoloġija kritika stabbilita internazzjonali it-terminu huwa realista u mhux terminu ieħor u Friggieri fil-fatt juża realista biss u ma jużax termini oħrajn. Il-xogħlijiet li ħarist lehom kienu Ġerminal ta' Emil Zola li huwa meqjus bħala Zola kiteb ħafna romanzi. Ġerminal huwa meqjus minn ċerti kritiċi bħala l-aqwa xogħol tiegħu. U jiena huwa romanz kolli nammetti li impressjonani ħafna. U romanz ieħor li fil-fatt inkiteb qablu imma kapwana huwa influenzat ħafna minn Emil Zola huwa Ġaċinta li huwa meqjus bħala l-ewwel romanz verista Taljan. Il-verizmu huwa verżjoni Taljana tal-naturalizmu jew tal-realizmu, naturalizmu Franċiż jew realizmu Ewropew. Fil-fatt, Ġaċinta huwa iddedikat lil Emilio Zola. Effettivament ir-romanz realista Malti huwa aspirat minn dik it-tradizzjoni letterarja illi fiha il-kittieba permezz ta' xogħol letterarju tagħhom permezz ta' romanz tagħhom irid ngħid qed iħarsu mill-viċin ħafna lejn il-bnedmin u lejn in-natura, mhux lejn is-soċjetà biss. Dan mhux biex ngħidlek romanz marxista jew soċjalista, dan huwa romanz pereżempju Ġaċinta huwa eżempju tajjeb ħafna ta' dak li qed ngħid. Dan huwa romanz, tip ta' letteratura, letteratura realista, li tħares fil-font anki lejn il-personalità tal-bniedem. Ġaċinta fil-fatt huwa biex ngħidlek studju ta' karattru jew ta' numru ta' karattri, ta' numru ta' personaġġi. Fil-fatt mhuwiex romanz ambjentat f'sitwazzjoni soċjali imwera, pjuttost hija sitwazzjoni piccolo borghiża jew tal-borgheżija tal-klassi tan-nofs. L-iktar ħaġa importanti mill-perspettiva ta' dak li qed ngħid jien illum hija il-letteratura romanz realista jillimita kemm jista' jkun il-kummentarji. Jiġifieri il-narratur dak li qed jirrakkuntanna l-istorja jipprova kemm jista' jkun ma iħallix idu tidher fl-istorja. Kemm jista' jkun ma nisimgħux ħanajtek il-vuċi ta' min qed jirrakkontanna l-istorja. Però f'Ħelsien imma jkolli ngħid anki f'Ġerminal u anki f'Ġaċinta, inqas f'Ġaċinta minn Ġerminal, f'Ħelsien lit ta' min qed jirrakkonta ta' din il-vuċi li impersonali suppost li qed jirrakkonta tidher. U tidher pereżempju fid-determinizmu filosofiku u psikoloġiku li kitbu fuqu Oliver Friggieri, li kiteb fuqu Mark Vella. Dawn huma aspetti tal-kitba tal-romanz Ħelsien u tal-romanzi jew tal-narrattiva fil-fatt speċjalment novelli tar-realizmu Malti illi huma magħrufin sewwa. F'Ħelsien il-personaġġi u l-ġrajiet kif qed qabel mhumiex għal kollox ħielsa, mhumiex għal kollox tondi, assolutament dawn il-karattri, però mhux dejjem jobdu l-formoli stabbiliti fil-ferma tiegħi tar-romantiċiżmu u tar-realizmu Malti. Il-lingwaġġ ta' dan ir-romanz fil-ferma tiegħi tant huwa rikk u tinduna mill-ewwel sentenza.
aqbdu l-ewwel sentenza letteralment, aqbdu l-ewwel sentenza tar-romanz, aqrawha u għejdu imma dan huwa tip ta' lingwaġġ li huwa prevedibbli li naf x'inhu ġej, u naħseb li l-konklużjoni tagħkom tkun aktarx illi mhuwiex lingwaġġ prevedibbli. Għamlu esperiment ieħor, aqbdu l-aħħar sentenza tar-romanz għamilta ftit ilu qabel ma bdejna l-seminar tal-lum. Anki s-sentenza tal-aħħar, jiena nagħmel sforz biex ma niftaħx ir-romanz għax jekk niftaħ ir-romanz nispiċċa nikteb fuq ħafna affarijiet oħrajn u ma niqafqat. Insibu ispirazzjoni kbira dan ir-romanz u nħoss li joffri ħafna possibilitajiet anki għal dawk li forsi ħajmissu għall-letteratura tagħna għall-aħħar darba kif kienet jitkellem Vella qabli meta kienet jitkellem fost l-oħrajn dwar l-intermedju. Naħseb li aħna l-qarrejja rridu nħarsu lejn dak aħna l-qarrejja kritiċi rridu nħarsu lejn dak li jagħmel in-narratur imma anke dak li ma jagħmilx, dak li jgħid imma anke dak li ma jgħidx. Waħda mill-affarijiet li nixtieq nattakka illum hija l-idea li għax Giuseppe Bonnici huwa assoċjat pereżempju jew forsi b'mod importanti mal-fatt li kiteb l-istorja bikrija tal-Partit tal-Ħaddiema fl-1931 kiteb l-istorja tal-Partit tal-Ħaddiema, jien naħseb li dan huwa Giuseppe Bonnici differenti minn dak li kiteb Ħelsien. Naħseb li huwa Giuseppe Bonnici li qabad triq oħra fir-romanz Ħelsien. Ma naħsibx li dan huwa romanz politiku ħafna, anki jekk hemm elementi importanti ta' politika u anki jekk fil-fema tiegħi huwa l-iktar romanz politiku mill-erba' romanzi ta' Giuseppe Bonnici. Mela il-narratur eterodieġetiku jindaħal imma gradi ta' ntħil. Hemm narraturi eterodieġetiċi, mela narraturi li mhumiex karattri fl-istorja, so għalli qed jirrakkontawna l-istorja. Illi jindaħlu ħafna. Il-narratur eterodieġetiku tal-eli taħazzar fil-fema tiegħi jindaħal ħafna. Jgħidilna ħafna kif għandna ninterpretaw l-istorja, ifakkarna anki fil-ħafna kodba li kienu qed jimpressjonaw lill-awtur, issa l-awtur tad-Demmu l-Aħam qed ngħid il-Giuseppe Ellul Mercer, u li ċertament, jew almenu parzjalment influenzaw il-kitba tal-eli taħazzar. L-istorja ta' intħil, ta' narratur eterodieġetiku, f'Ħelsien hija storja ta' intħil iktar diskret. Il-narratur eterodieġetiku Malti jgħaddi l-kummenti, jġudika, jfaħħar, jikkundanna, jippreżenta il-muftiħ morali u filosofiku li biħirit li jenna il-narratarji tiegħu ninterpretaw il-ġrajiet li qed jirrakkonta. Issa, jindaħal b'mod espliċitu, naħseb jiena, u b'mod mhux espliċitu. B'mod espliċitu, meta jgħidilna isma' qed taraw kemm ibatu il-bdiewa li qed nitkellmu fuqhom. Mela dawk huma l-kummenti li qed jgħidhomna f'wiċċna, li qed jgħidhom b'mod miftuħ ħafna. Imma bagħad hemm ukoll il-kummenti impliċiti jew l-osservazzjonijiet, il-ġudizzji impliċiti. Permezz tat-ton, pereżempju, it-ton leġġer, ironiku, għalija intelligentissimu tal-ewwel kapitli, l-aġġettivi, l-metafori. Jagħtina l-impressjoni permezz ta' forsi b'mod anki iktar insidjus biex nuża l-kelma forsi ċerta liċenzja poetika, kważi b'mod iktar insidjus permezz tal-intħil impliċitu tiegħu, jagħtina l-impressjoni li m'hemmx mod ieħor ta' kif tista' tinterpreta din l-istorja. Imma aħna nafu illi hemm ħafna modi ta' kif tinterpreta dik l-istorja u kif qal Joseph Vella qabli u kif tgħid Marja Simjana fl-istudju tagħha dwar dan ir-romanz, fl-istudji tagħha dwar dan ir-romanz, dan huwa romanz miftuħ. Dan mhux taħt let saltniet illi jgħaddilna l-ideoloġija politika, romantika, kulturali, reliġjuża
tal-awtur tiegħu, dan huwa romanz ferm iżjed miftuħ. Illi joħloq ħafna minn dawk jew jibni ħafna fuq dawk il-lakuni li semma l-bieraħ Bernard Micallef meta kienet jitkellem fuq il-kritika tar-respons tal-qarrejja. Hemm min jgħid li dak li qed titkellem fuq illum huwa ċentrali għal kull kitba narrattiva, ċe il-leħen narrattiv, dak il-leħen jew dik il-vuċi li qed tirrakkontalna. Il-karattru speċifiku tat-test letterarju ġej skont Micallef mill-identità ta' dan il-leħen narrattiv, minn kemm u kif din l-identità tinkixef fit-test letterarju u mill-għażliet implikati minn dawn id-deċiżjonijiet li jieħdu il-kittieba. Il-narrazzjoni eterodieġetika ma tistax tkun maqtuwa kollox mill-karattri u mill-ġrajiet fil-verità. L-għażliet l-aktar fundamentali li jagħmlu l-awturi diġà jikxfu il-pożizzjoni filosofika u morali tagħhom, il-pożizzjonijiet li se jieħdu in-narraturi tagħhom, is-simpatiji u l-antipatiji li jittrażmettu. Dan huwa diskors li dan huwa suġġett li ġieli diskutejtu ma' Bernard Micallef u li waħda mill-affarijiet li għalli Bernard f'korrespondenza li kellna bejnietna dawn nitkellmuhom wiċċ in wiċċ imma ħassejt il-ħtieġa li anke nikdbuhom anke minħabba l-kwistjoni tat-terminoloġija li aħna nittrażmettu lill-istudenti tagħna. In-narratur jgħid Bernard jista' jkun eterodieġetiku iżda jkollu vuċi individwali tant qawwija li jsir kuxjenza qawwija kważi inkarnata fid-dinamika tan-narrativa. Da ċertament huwa l-każ ta' Mamo, imma fil-każ ta' Mamo huwa narratur li konxjament jidħol fir-romanz bis-saħħa. Imma dan jgħid ukoll għan-narratur ta' Ħelsien. U jiġu. Tismani Adrian. Għaliex Petrik għandu ftit problemi u għalli biex ngħidlek jiena tista' tikkonkludi forsi jekk jogħġbok. Iva. Ok, għadni fil-bidu, imma insomma l-argumenti ewlenin qed nagħmilhom hawnhekk u kif għattilkom se jkunu f'dan l-istudju li se nippubblika mela se nagħlaq. Ara, 47 għandek sa nieqes 10 u d-diskussjoni tkun mbagħad 5 minuti. Dak il-każ. Jew 10 minuti u nibdew fil-11 b'taljen. Ok, le, bla dubju ma rridx nagħmel iżjed ħin milli suppost. Din hija rikostruzzjoni ta' xena minn Ġerminal. Jien naħseb illi huwa interessanti ħafna Ġerminal xtaqt ngħid il-makkinist li huwa il-protagonista tar-romanz Etienne Lantier fil-fatt huwa apertament u dikjaratament politiku ħafna fil-idea tiegħu jisemmi ħafna soċjaliżmu, jisemmi l-Marx, hemm diskussjoni fuq Marx, m'hemm xejn minn dan f'Ħelsien. Ħelsien huwa romanz ferm iżjed psikoloġiku minn hekk, imma hemm element interessanti ħafna ta' analiżi soċjali u hemm ħafna temi li naħseb illi dan ir-romanz jiddiskuti u ħafna aspetti li dan ir-romanz jiddiskuti illi ta' min jiddiskutu l-istudenti mal-letturi tagħhom fil-klassijiet. Pereżempju, waħda mill-ewwel affarijiet li nisimgħu hija ġamri huwa wieħed minn eluf ta' qalbina bla isem. Hemmhekk tidher ċara il-preżenza tan-narratur għaliex għax min qed jiddeskrivi l-bdiewa bħala qalbina mhux qed jagħmilha ġamri. Hawnhekk qed nitkellmu fuq ġamri, mela il-vuċi hija ta' xi ħadd ieħor dak li qed josserva dak l-Alla li qed josserva l-istorja minn fuq u qed jikkummentana. Hija diskreta hawnhekk, imma qed jgħidha ħanalaq b'din. Hemm xena fil-bidu ta' wieħed mill-kapitli. Hemm paragrafu twil żewġ faċċati fil-fatt fil-bidu ta' wieħed mill-kapitli li fih in-narratur
jitkellem dwar Madlena, karattru interessantissimu li forsi jirnexxinna nħajru lil Immanuel Mifsud jew lil studjużi oħrajn jikdbu fuqha minn perspettivi femministi, psikanalisti, eccetera. Mela f'din ix-xena, f'din id-deskrizzjoni, skużawni, in-narratur jidħol u joħroġ minn ġol kuxjenza ta' Madlena. Minn banda qed jgħid affarijiet li Madlena taħseb fuq anfisha u fuq in-nies ta' madwarha. I taħseb, i tibża illi huma li bil-preżenza fiżika tagħha fost dawn l-irġiel se tqanqal ix-xewqat sesswali tagħhom. Imma n-narratur jgħidilna ħansida jindi, Madlena taf x'qed tgħid, l-irġiel mhux lejha iħarsu nixfa, qed iħarsu lej oħt żabbett, lej Gerita iħarsu, lej Gerita. Jiġifieri għandek narratur li dieħel u ħireġ minn ġol kuxjenza tal-karattri, minn ġol kuxjenza ta' dawn il-fokalizzaturi tiegħu, imma żewġ momenti meta mhux biss jirrakkonta pereżempju mill-perspettiva ta' Ġamri, imma Ġamri mingħajr virgoletti doppji jispiċċa qisu narratur omodieġetiku ikellem lill-ibnu. Imma fuq hekk forsi jkollna ċans nitkellmu darb'oħra. Grazzi, Adrian. Ħaniftaħ ftit id-diskussjoni ma tantx għandna ħin imma jekk taqblu flok nibdew f'nqes 5 Leanne Ellul suppost tibda f'nofsinhar nqes 5 skutawni, jekk nibdew f'nofsinhar almenu ngħidu hekk għamilna biss 5 snin, 5 minuti iktar milli suppost. Adrian, ħanwaqqaflek il-share screen. Adrian, ħanibda jiena, għax din hija mistoqsija li ilna ta' niddiskutuha jiena inti u Bernard fil-fatt u konna anke ddeċidejna li l-istudenti qatt ma nsemmuh speċi ta' narratur ekstra diegetiku. U fil-fatt konna waqafna mal-heterodiegetiku u l-omodiegetiku anke l-autodiegetiku, imma dejjem tinqala din il-mistoqsija anke l-istudenti jaqraw affarijiet oħra sewwa fejn jissemma dan it-tip ta' narratur. U allura b'xi mod jew ieħor anke jekk aħna ma nsemmuhx xorta jkollna nsemmuh. Ma nafx hekk tistax forsi fi ftit kliem tajt jekk hemmx differenza bejn in-narratur heterodiegetiku u dak ekstra diegetiku li ħafna mill-kitbiet qed jaqraw l-istudenti jiġi spjegat bħala narratur il-barra mid-dieġezi sewwa u anke qatt ma jindaħal fid-dieġezi u qatt ma nafx jekk inti tistax tiftaħ ftit minuti. Okay. Jiena strateġikament nippreferi ma weġibiex din il-mistoqsija. Imma irrid ngħid illi din hija diskussjoni illi issiba f'numru ta' ħassieba, l-ekstra diegetiku huwa barra mill-istorja, l-heterodiegetiku huwa mhux wieħed mill-karattri. Issa, hemm sitwazzjonijiet fejn għandek karattru li qiegħed fl-istorja imma li jirrakkonta storja li hu mhux part li hija barra minn dak mid-dinja li qed jitkellem fuq. Komplessa. Jiena naħseb, jiġifieri wieħed mill-eżempji li jiġi ikkwotat ħafna huwa l-eżempju tal-Elf Lejla Waħda. Fejn għandek storja illi fiha iseħħu jew jiġu rrakkuntati mill-protagonisti tal-istorja u l-erija stejjer oħrajn. Jien ma naħsibx li għandna nitlu f'dawn il-komplikazzjonijiet u naħseb ukoll, nixtieq ninsisti wkoll li il-taħdid tiegħi u il-paper tiegħi, l-istudju tiegħi huwa indirizzat lill-kollegi tiegħi, lilkom. Mhux indirizzat lill-istudenti li jiena konxju illi hemm ċerta komplessità fid-dinamika tan-narratoloġija jew tan-narrattiva u allura tan-narratoloġija illi m'għandniex għalfejn nitlu fiha fil-livell postsekondarju, però naħseb li importanti li aħna nkunu konxi għax dawn huma mistoqsijiet leġittimi li anki kif għadt inti l-istudenti jistaqsu. Għaliex għandek raġun. Jiġifieri kieku jiena nagħmel distinzjoni sempliċi ħafna. Heterodiegetiku mela narratur xi ħadd li qed jirrakkuntana li mhuwiex wieħed mill-karattri, narratur omodiegetiku, dan huwa l-bidu, il-bażi ta' Xemgħat,
U omodiegetiku wieħed mill-karatteri li qed jirrakkonta l-istorja, li jista' jkun ukoll protagonista. Irrid ngħid illi Ġenet jgħid illi hemm gradi ta' intħil. Skużawni, hemm gradi ta' preżenza jgħid tan-narratur omodiegetiku fl-ewwel ktieb tiegħu, fl-ewwel xogħol tiegħu narrative discourse, imma mbagħad meta ħareġ narrative discourse revisited, irrikonoxxa għaraf illi anki n-narratur eterodiegetiku, ġifieri dak illi mhuwiex parti mhuwiex wieħed mill-karatteri, anki dak hemm gradi ta' intervent tiegħu fl-istorja, kif ippruvajt nispjega fil-każ ta' Ħelsien billi pereżempju qabbiltu ma' Leli ta' Ħażar fejn naħseb li hemm interventi qawwin, insomma hemm ħafna kittieb oħrajn. Okay, grazzi Adrian. Ma nafx jekk dawn il-preżentazzjonijiet tagħkom tiegħek u anke ta' Joe Vella u x'ħajkunu mbagħad għalina biex anke naċċessawhom, ma nafx jekk tixtiequx li b'xi mod tagħmluhom. Jiena li jkun aħjar ma nkunx ħadd ix-xogħol għal xejn. Appuntu ħadtu ħafna xogħol u ntqal biss kwart forsi tal-affarijiet. Jiena kif l-intenzjoni tiegħi kienet li għax qed jiġu rrekordjati fil-fatt li biex ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Fil-każ tiegħi peress li naqbel ma' Joseph, Joe ovvjament, fil-każ tiegħi jien urejt forsi 20% tal-preżentazzjoni, jiġifieri nista' nagħmilha disponibbli online għal kulħadd propjament mhux għal kollegi biss. Tajjeb, Adrian, għax ħafna mill-istudenti tagħna wkoll jkollhom Ingliż fil-livell avvanzat u jitkellmu ħafna wkoll fuq tipi ta' narraturi differenti. Sewwa u kif qed tgħid inti tant hija komplessa u kollegi oħra tagħna fid-Dipartiment tal-Ingliż jitkellmu fuq in-narratur b'modi differenti u bżgur qed isemmulhom in-narratur ekstra diegetiku pereżempju. Jiġifieri għalhekk ukoll jinħolqu daw il-mistoqsijiet. Allura tajjeb naħseb li. Fl-istess ħin nixtieq ninsisti fuq dak li qed fil-bidunet u f'dal każ napplika għal dak li qed jiena, din hija biss kif taqbatajt il-pożizzjoni tiegħi. Le, mid-darba li hemm pożizzjonijiet differenti, forsi anki pożizzjonijiet opposti għal pożizzjoni tiegħi kemm fuq il-figura nfisha tan-narratur eterodiegetiku u kemm fuq Ħelsien speċifikament. Jiġifieri nfakkar speċjalment lill-istudenti li qed jisimgħuna illi din hija l-pożizzjoni tiegħi mhix xi Vanġelu dan. Ma nafx jekk hawn xi ħadd jixtieq jistaqsi mistoqsija tal-aħħar malajr, fadal 3 minuti sa nofsinhar. Nixtieq nagħmel mistoqsija jekk ma jimpurtax. Fid-dawl dak li qal Adrian, minnu għamilt kumment Adrian inti waqt li titkellem. Dan mhuwiex romanz politiku, jew inqas huwa inqas politiku minn xogħlijiet oħrajn. U f'mument minnhom semmejt il-Marxizmu u s-Soċjaliżmu. Hija mistoqsija mhux kumment, taħseb illi kellna romanzi li huma Marxisti? Illa li l-impressjoni tiegħi hija li dejjem, speċjalment Bonnici u l-Mercer, dejjem ppreżentawna u anka iktar tard anka l-ospiteri dejjem ippreżentawna l-klassi tal-ħaddiema bħala miskina ma qatt il-klassi tal-ħaddiema bħala rivoluzzjonarja. Allura ovvjament minn dak il-lat ishom dbedu mill-ideoloġija Marxista li eventwalment din hija l-klassi rivoluzzjonarja, ma nafx taħseb fuq. Jekk trid taqra romanz ta' militanza politika, Ġerminal ta' Zola, jiena ġifieri il-kontrast bejn Ġerminal li huwa romanz ta' militanza miktub fit-tieni nofs ta' seklu 19 u il-romanz Ħelsien hija ċara ħafna, għasej diskutibli. Iva, naf. Iġveri il-konklużjoni tiegħi hija illi ħanaddi komment ma fuq Ħelsien u bat nagħmel komment ġenerali fil-qosor ħafna. Fil-każ ta' Ħelsien, jien naħseb illi illum li qed naqraw dan ir-romanz fis-seklu 21 qari Marxista jista' jtina l-ħafna possibilitajiet li nesploraw din id-dinja li qed joħloq għalija bħila kbira Giuseppe Bonnici, anki minn perspettiva Marxista.
Mhuwiex romanz marxista, assolutament. Jien ma nafx b'romanzi marxisti fil-letteratura tagħna, jew romanz marxista kważi hija kważi kif taqbad kontradizzjoni fiha nfisha, imma laqqas romanzi li huma ispirati wisq mill-Marxiżmu jew minn ideoloġija xellugija militanti jiena ma nafx bihom bil-Malti ngħidlek. Imma qari militanti ta' dawn il-xogħlijiet naħseb li jista' jkun produttiv ħafna mingħajr ma nirriduċu romanz għalija rik ħafna f'xogħol li sempliċement jipprova iwassal u ħanużaf dejjem fis-sens negattiv tagħha messaġġ politiku li assolutament mhuwiex. Grazzi. Ma nafx hekk hawn xi ħadd ieħor minix nara lil ħadd, però Immanuel, insa l-Marxizmu għaliex Adrian tak diġà x'għandek tagħmel tak il-homework u qalet li għandek titkellem fuq Madlina mill-perspettiva feminista u psikanalista ġifieri. Tajjeb, nofsinhar eżatt, ħanaddu għat-taqsima li jmiss li jien għamiltek co-host Marco ukoll. Għandna żewġ taħdidiet issa ħatibda Leanne Ellul il-taħdita tagħha jisimha Il-lingwa tal-letteratura riflessjonijiet fuq Xemgħat, u mbagħad wara ngħaddu għal Marco Galea li ħajitkellem fuq karnival ta' Ebejjer. U jiena ħanieqaf hawn mela. Okay. Mela nsellmilkom. Ma nafx qed jidhru l-ċuħ tagħkom għax fuq tiegħek jidhru l-ċuħ tagħkom fil-ġemb jew sempliċement il-preżentazzjoni. Qed tisimgħuni? Iva tali qed nisimgħuk. U l-ċuħ qed jidhru tagħkom fil-ġemb jew il-preżentazzjoni? Hija ta' wkoll u tiegħek tkun qed fir-recording. Mela ħanċekkja tajjeb. All right. Okay. U għandek 20 minuta bej wieħed u ieħor. Sewwa? All right. Fakkarni imma Mela, insemmilkom kif forsi tafu it-teżijiet tiegħi dejjem iffukaw fuq il-lingwistika, xi aspetti jew ieħor tal-lingwistika. Imma fl-istess waqt il-letteratura tintrigani, ħobba naqra nistudja u fid-dawl anke ta' dak li konna qed ngħidu qabel naħseb li hemm bżonn il-problema ħanejdu hekk tan-nuqqas ta' kittieba nisa naħseb illi bil-mod qed nelbuha missa wkoll naħseb li għandna bżonn il-kritiċi nisa li mhux biss jitkellmu fuq il-mara imma anke speċjalment għandhom jitkellmu fuq il-mara imma wkoll għaliex le jagħtu perspettiva tagħhom fuq ir-raġel. U allura llum xtaqt illi niffoka fuq naqqad dawn iż-żewġ dinjiet biex ngħidlek u billi nieħu spunti minn Xemgħat nitkellem fuq il-lingwa tal-letteratura. In-novelli ta' Trevor Zara fil-ktieb Xemgħat li kif nafu huma novelli meħudin minn ġabriet tiegħu matul is-snin hija mistoqsija li hija indirizzata fit-tielet karta u l-istudenti għandhom il-komponiment dwar il-novelli Xemgħat u partikolarment 12 il-novella minn dan il-ktieb. Kumment żgħar fuq is-sillabu ġdid, nispera ma tiġrix bħal deċiżjonijiet li nibqgħu nsejħulu l-ġdid li jkun hemm ġdid ieħor imbagħad. Fuq dan is-sillabu hija għalija jikuntenta ħafna b'dan is-sillabu għaliex jindirizza il-kuntest, jindirizza l-istil, ma jindirizzax it-test għalien waħdu, imma qed jagħti tassew l-għodot l-istudenti biex dan ix-xogħol ikun sempliċement skuża. Il-veru test tal-istudenti wkoll jiġi meta iridu janalizzaw testi oħrajn. U hawnhekk ħanibda mill-premessa ta' Jacobson. A linguist deaf to the poetic functions of language and a literary scholar indifferent to linguistics are equally flagrant anachronisms.
U naħseb din hija l-premessa li għandna nitilqu minna fil-fatt. U allura nistaqsi il-lingwa jew l-Ħelsien minn Marte u l-letteratura minn Venere? Le. Imma kultant fil-klassijiet tagħna nagħtu din l-impressjoni li l-lingwa u l-letteratura ġejjin minn xi żewġ pjaneti differenti li ma jitħaltux flimkien ħalli kieku jgħaddu mingħajr xulxin. Imma kif nafu l-koll, ir-realtà mhix din. Mingħajr il-lingwa m'għandniex letteratura u mingħajr il-letteratura il-lingwa ma tistanax, ma tkunx dik li. Għalhekk hemm dinja waħda li fiha il-lingwa u l-letteratura jimxu id fit u jikbru ma' xulxin bis-saħħa ta' xulxin. Hawnhekk qed insejħilha id-dinja ta' Anġla X'Maksa u Nicole X'Maksu li fiha inħaltu naqsmu. Hawnhekk qed nagħmel referenza għal Charles Briffa li fl-istudju tiegħu fuq novelli fil-ġabra Lubien ta' Trevor Zara li nsibu novelli minnhom li qegħdin f'Xemgħat jitkellem propju fuq il-lingwa u il-lingwaġġ li juża Trevor Zara. Mela din hija d-dinja li fiha ma nanalizzawx biss l-istil u t-temi u n-narratur, imma nisħlu ftit iktar fid-dettall biex niskopru kif inhi mibnija n-novella saf saf u x'inhu l-effett li tħalli. Mela din hija wkoll id-dinja tal-lessiku, tal-morfoloġija u tas-sintassi. Id-dinja li fiha kull kelma għandha l-pis tagħha, id-dennotazzjonijiet u l-konnotazzjonijiet tagħha. Pereżempju, f'Ħanut tal-Ħelu l-Monsinjur irredden qatt mhux iparla jew jipriedka jew jispjega, imma min-naħa l-oħra, il-kappillan f'Gerita qatt igedwet. F'Boċċa tal-Ħġieġ Salvinu jifli l-boċċa u mhux sempliċement iħares leha. Ix-xita l-ħin kollu traxxax u tieqaf għal ftit u terġa' traxxax f'Boċċa tal-Ħġieġ iżda f'taħt fanal mitfi tagħmel ħalba sħiħa. Għaldaqstant tajjeb li fil-klassijiet tagħna niddiskutu l-implikazzjonijiet ta' kull kelma, tal-għażla tal-kliem. U hekk l-istudenti jaslu biex jifhmu anke l-fatt li novella ma tinkitibx ċumbum imma fiha ħafna ħsieb. U aħna l-qarrejja daqstant ieħor irridu naħsbu wkoll. U dawn ta' Trevor fil-fatt huma novelli li jirrikjedu l-ħsieb. Hawnhekk nagħmel referenza brabta ma' dan għal dak li jgħid Roland Barthes, the very task of love and of language is to give to one and the same phrase inflections which will be forever new, thereby creating an unheard of speech in which the science form is repeated but never is signified. Ħafna drabi l-istudenti tagħna jaslu għandna bħażna ta' qari ta' tfal. U wieħed mill-awturi li żgur jaqraw għat-tfal huwa Trevor. U allura din qala Trevor stess anke f'intervista li ta' kważi tkun ta' sorpriża lihom xi drabi li qed nistudjaw in-novelli ta' Trevor tal-kbar biex ngħidlek. Dawn allura mhumiex l-istejjer tal-pastizzi tal-piżelli, tal-aħwa mqabdin ma' xulxin jew tal-annimali. Erħila li anke f'dawn l-istejjer li qed insemmi ta' tfal insibu saffi li appellaw għal kbar ukoll. L-istudenti jiddarsu forsi meta jaqraw kelma bħal pixxa jew sormi, mhux kliem li qatt ma semgħuh, imma meta jaqrawh fil-klassi u jisimgħu lill-għalliema tagħhom jaqrawh iħossuhom skomdi. U tajjeb li iħossuhom skomdi, dan u wieħed mill-għanijiet tal-letteratura li tiskomodana. Minn hawn imma nagħmlu pass ieħor u nispjegaw l-effetti tal-kliem użat. Pereżempju, il-missier fin-novella Garita ma kienx se jkellem lil bintu bil-povra u l-ħanini bħalma tkellem it-tija Silvja lill-Amanda fin-novella Ħġieġ. U hemm skop għaliex ma jitkellimx hekk. Mill-kliem li juża toħroġ l-aggressjoni tiegħu u nifhmu għaliex sfaxxat il-familja tiegħu u Gerita spiċċat fiex spiċċat. Nifhmu wkoll l-azzjonijiet ta' Gerita aktar il-qudiem. Interessanti wkoll imma mbagħad li hemm mumenti bħal ftaħt fanal mitfi li minkejja li jgħidilna li pullu jaqbes u jidaj qatt ma nisimgħu jaqbes u jidaj. F'dan is-sens Trevor jażżarda imma huwa wkoll kawt, jgħidilna u mhux jurina u jħalli dda l-immaġinazzjoni tagħna, mhux neqsim minnu il-Maltin. Jitkellem fuq suġġetti delikati iżda mhux b'mod vulgari. Kienu, għawek ħad kwotazzjoni minn novella, parti minn novella, kien jaħlef li kienu ikellmuh. U hawnhekk nagħmel referenza kemm il-darba fil-fatt tal-seħibna Mario Kassar li jitkellem ukoll fuq l-oġġetti
u l-importanza tal-oġġetti u l-oġġetti li f'ħafna minn novelli ta' Trevor Zara fil-fatt jieħdu il-ħajja. U dawn huma xi novelli fil-fatt li fihom l-oġġetti jieħdu l-ħajja. Teknika importanti li juża Trevor u li tikkarga l-immaġinazzjoni tagħna hija dik tal-antropomorfizzazzjoni. Vari jikteb li jaħlef li kienu jkejlmuh u nsibu diversi oġġetti oħrajn f'dawn in-novelli li jitkellmu li jieħdu l-ħajja. Hawn tajjeb li nifhmu niddiskutu l-effetti ta' din it-teknika għaliex jantropomorfizza l-oġġetti. Pereżempju fi pjanu permezz tal-antropomorfizzazzjoni toħroġ iktar is-solitudni tas-Sur Pawl u hekk nempatizzaw iktar jew nissimpatizzaw iktar ma' dan il-karattru. Kif edna l-istil importanti ħafna u din il-parti semmejta l-istil tas-similitudni. Teknika oħra li permezz tagħha jgħinna mpinġu aħjar l-istampa tan-novella hija dik tas-similitudni. Is-similitudni toħloq stil għaliha u tintuża l-skopijiet differenti ġieli ddaħħaq, ġieli tkabbar, ġieli iddarras. U din hija l-lingwa tal-letteratura, anzi il-lingwi tal-letteratura. Permezz tas-similitudni joħloq qatt ta' paralleliżmi bħal dawn l-eżempji li qed naraw hawnhekk. Jiġifieri mhux talli l-oġġetti jieħdu karatteristiċi tal-bnedmin kif rajna ftit qabel, talli fin-novelli ta' Trevor il-karattri jiddakru mill-oġġetti ta' madwarhom ukoll. Hawnhekk qed nagħmel referenza għal diskors ta' Stanley Borch li kien der fit-Times of Malta u nislet ukoll kwotazzjonijiet oħrajn mix-xogħol ta' Charles Briffa li jitkellem anke fuq l-arti tal-kelma fid-dawl ta' xogħlijiet ta' Trevor Zara. Ġo nofs il-biża'. Flimkien ma' dawn it-tekniki ħaddem il-metafora u fit Trevor insibu fost l-iktar metafori friski u sbieħ. Kif qed ftit ilu fuq il-poeżija x'inhu sabiħ issa nħalluh argument għal darb'oħra. Dawn huma xi ftit eżempji li juża Trevor. U rid nagħmel parentesi żgħira qed insejjaħlu Trevor nitlob il-studenti biex jirreferu għalih bħala Zara sewwa fil-komponimenti tagħhom. Dawn it-tip ta' metafori differenti jkomplu jagħtu saħħa lil karattru u lill-oġġetti tagħna li sa ċertu punt anke isiru karattru huma wkoll bil-preżenza tagħhom. Hawnhekk qegħdin naraw ftit eżempji oħra. Ma rriditx tara l-mewt ipparkjata pereżempju. Ġabru ċ-ċaqquf tal-platt u mesħu l-bikja kollha minn mal-art. Hawnhekk referenza oħra għall-studju ta' Mario Cassar u anke għal mod kif Trevor jilab bil-lingwa. Ir-rima issa. Inġustament il-metafora għandna ħabta norbtuha mal-poeżija qed ngħid inġustament għax il-metafora mhix tal-poeżija biss sal-bieraħ stess rajna kif fil-lingwistika stess appuntu nġibu eżempju tal-metafora. U hawnhekk jista' jidħol anke l-argument ta' x'inhi poeżija allura u x'inhi proża u kif nagħmlu differenza bejn it-tnejn ma din mhux ħanidħol fiha llum. Aspett ieħor li ħafna drabi norbtuh mal-poeżija ma huwa r-rima. Bħalli kieku l-proża ma tistax tapprofitta ruħha mir-rima wkoll. Ir-rima ħelwa li tpaxxi l-widna terġa' Trevor juża f'okkażjonijiet ħorox u qliel. Rafela qadet timsaħ il-ħamrija u dmuħ u titlob li xjaten iġorruh. U allura insaqsi x'inhu l-effett li jinħoloq hawn? Qed ittaffim mill-gravità tas-sitwazzjoni jew qed tixħed iktar dawl fuq is-sitwazzjoni u toqrosna iktar? U dawn se nħallihom mistoqsijiet għax kif nafu letteratura tajba ħafna drabi iktar issaqsi milli twieġeb. Hawnhekk se nagħmel referenza għal dawk li qed insejħilhom innovazzjonijiet lingwistiċi. Mhumiex ta' tip wieħed imma qed niġborhom kollha taħdan il-qafas. Fil-qalba tax-xogħol ta' Trevor insibu l-innovazzjoni lingwistika, il-mod kif juża il-lingwa b'mod ġdid u frisk, il-mod kif iġeddet il-lingwa. Biżżejjed inħarsu lejn dawn l-eżempji biex naraw kemm qed joħloq anke kliem ġdid. Kemm l-inqas l-għażla tal-ismijiet mi innoċenti kemm il-Malti u ta' Trevor u Trevor u tal-Malti. Insibu pereżempju diversi aptronomi bħal Petitu u l-anagramma u aptronomu wkoll Atanas. Miss Glenda li tfakkarna fis-Saħħara tajba l-istejjer tas-Saħħar ta' Oz.
Trevor joftoq il-lingwa u jibnija mill-ġdid u joħloq plurali li lanqas biss konna nafu li jeżistu, ma fuq kollox nifmuh dak is-sabiħ tal-lingwa li nifmu għal xiex qed jirreferi u x'inhu jgħid. Immanuel l-ewwel qal uħtijiet mill-ewwel fimna għal xiex qed jgħid. U hawnhekk naraw xi eżempji oħrajn. Interessanti li jagħti l-artiklu, pereżempju, il-kunjomijiet, il-mod kif jaqqat il-kliem. Fuq naħamel għandna l-ġdid. Imma mbagħad nistaqsi il-qadim jaqla l-ġdid għaliex drabi oħra Trevor juża qatt ta' idjomi u qwiel popolari. U allura nistaqsi x'bilanċ jeħtieġ issib il-kidba bejn il-ġdid u l-qadim. Il-ġdid li jaqla l-qadim u l-qadim li jikkonsolida postu għax iħalli effett partikolari wkoll. Dawn il-qwiel u l-idjomi partikolarment ninnotawhom pereżempju fin-novella Suġġeritur, b'eżempji bħal għajnejhom magħluqin, iqajmu rixhom, ħalqa miftuħ. U hawnhekk issa allura nidħol anke għall-argument tal-memorji ta' Malta minsija li b'dan id-diskors jitkellem ukoll fuq Malta ta' ftit snin ilu biex ngħidu hekk. Mhux wisq imma ta' ftit snin ilu wkoll. Mela, in-novelli ta' Trevor mhux ġdid biss imma tradizzjoni wkoll. Bilanċ perfett li jirnexxielu joħloq f'ħafna min-novelli tiegħu. Dawn in-novelli fil-fatt huma memorji ta' Malta minsija biex insejħilhom hekk. Hawn irradu nagħmlu tikka iktar sforz mal-istudenti, nuruhom stampi ta' dawn l-oġġetti nispjegaw x'inhuma xi ħaġa li rrefera liha Adrian ukoll. Għax ħafna minnhom m'għandhomx esperjenza ta' dawn l-oġġetti u allura la m'għandhomx esperjenza tagħhom lanqas jafu x'inhuma u x'jissejħu. U allura ma jistgħux jaħkmu in-novella bl-aħjar mod possibbli. Fil-waqt li qed jippreżentana din il-Malta minsija imma mhux biss fin-novelli tiegħu iħaddem numru ta' reġistri. Pereżempju, mela n-novelli ta' Trevor huma wkoll dokument qed insejħilhom jien, arkivji jekk trid, ta' diversi kelmiet li uħud minnhom m'għadhomx jintużaw u dan hu l-mod kif il-letteratura tikkontribwixxi wkoll għall-lingwa, mod wieħed biss naturalment. Hawnhekk qed nagħti xi eżempji oħrajn. L-istess anke hawnhekk studenti li forsi mhumiex mitħla tat-teatru forsi mhumiex ħajfmu dan il-kliem kollu, importanti li nagħtuhom mela ftit kuntest ukoll. Qed nagħti ftit iktar eżempji. U fadallek jifu 3 minuti. 3 minuti, sawa. Perfett, Iva. Mela, hawnhekk hekk fittixt għalkemm il-Wikipedia mhux dejjem l-iktar sors affidabbli, imma fittixt ftit literary language jiena fuq Wikipedia sewwa biex naraw xi tgħid. U dan huwa dak li qed tippreżentalna hija definizzjoni pjuttost dejqa fil-fatt. Fil-waqt li jani il-kidba bl-għażla tal-lessiku xbijat, Trevor iħaddem il-Malti imma wkoll l-Ingliż. Fuq naħa juża kliem li jirreferi għal oġġetti li m'għadniex nużawhom jew jivvinta kelma għal oġġett li ħafna minnha jirreferu għalih bl-Ingliż bħal tarbija tal-ġuġu għal jelly baby u forsi jagħmel dan biex jgħaddi żmien. U fuq in-naħa l-oħra juża kliem mill-Ingliż. Meta imma fil-verità għandu bżonnu imma xi drabi wkoll meta għandna kelma lih bil-Malti. Hawnhekk qed inġib eżempju fin-novella Armiet jgħid irrid kamra bil-fireplace imma nafu li anki postijiet oħra mbagħad uża l-kelma fuklar. U hawnhekk qed nagħti xi eżempji oħra ta' fejn uża kliem mill-Ingliż. Referenz oħra għal Charles Briffa wkoll u dak illi jgħid. Però mhux mill-Ingliż biss imma anke mill-lingwi oħra u hawnhekk nieħu l-każ tan-novella Cherry illi bla dubju hawnhekk titnota speċi qiegħed anke kieku traduttur fi ftit diffikultà din biha imma dan huwa diskors għal darba oħra imma hawnhekk permezz tal-litri illi karattri differenti u kittieba differenti jibgħatu lil Cherry idaħħal anke din l-awtentiċità fid-diskors.
u l-intertestualità brabta anke mal-meta storja. U hawnhekk qed nirreferi għal xi novelli li anke jħaddem fihom din it-teknika tal-meta storja għax Trevor ma jiktibx biss storja, imma stejjer u stejjer fi stejjer. Dan hu Trevor li permezz tan-narraturi joħroġ il barra mill-istorja, ikellimna u jġibna kompliċi ta' dak li qed jiġri fl-istejjer. Iwassalna biex bħal petitu noħorġu mill-boċċa tagħna, mid-dinja tagħna u niskopru dinjiet ġodda. Grazzi. Grazzi, Leanne. Issa nistieden lil Dr. Marco Galea jitkellem fuq Karnival ta' Franzi Sebejjer bit-taħdida tiegħu jisimha Karnival u Randan ġdid u qadim tajjeb u ħażin. Marco, ma nafx hekk għandekx preżentazzjoni. Ħanipprova nixxerja il-PowerPoint irid niftħu l-ewwel fuq presentation mode jew wara li nixxerja. Tiftħu biss, u mbagħad wara tista' tagħmilha presentation mode. Ekku. Okay, tajjeb. Tajjeb, Marco, għandek 20 minuta u mbagħad wara diskussjoni. Issa sew. Mhux suppost indu 20 minuta. Però fil-każ waqqafni. Okay. Sewa, Leonet, grazzi lil qajtuni lura fit-tribu. Qed nieħu gost li especially nisma' lingwaġġ differenti billi ormai rajt nisma' ta' kuljum. Sewa, xi 18 sena ilu qed nikteb artiklu dwar Franzi Sebejjer għal-rivista akademika flimkien ma' Brian Crow. Li dak iż-żmien kien tutur tiegħi tal-PhD. Darba minnhom hekk mingħajr ma kont qed nistennih għalli xi ħaġa li bqajt niftakarha. U naħseb kelma b'kelma ħana nirrepetiha. Kien qalli Sebejjer couldn't write comedy to save his life. Bidea li ma kellu assolutament l-ebda sense of humor. U ta' bilħaq, id-drammi, il-romanzi u n-novelli ta' Sebejjer qatt ma jdaħquna. L-aktar nislulna bissima. Allura għaliex jażel li jikteb dram li jdur madwar festa li hija marbuta ma' kull ma' grottesk u tad-daħr. Baktin jorbot il-kunċett ta' karnival ma' dinja ordnata, mmexxija minn ġerarkija ċara li għal ftit jiem tinqaleb ta' taħt fuq. U min matul is-sena jinsab taħt, jista' l-ftit isib ruħu fuq. U jista' jġib ruħu bħal min is-soltu għandu l-poter jew l-awtorità. Il-karnival Baħtinjan huwa regolat mis-sagralità tal-ħajja kif mifhuma f'ċiviltajiet insara tradizzjonali. Tradizzjoni li aħna adottajna bil-karnival kollox sekli ilu. Għal-Baktin, waqt il-ġenet tal-karnival, ma jeżisti xejn ħliefu. Għaliex kieku mhux hekk, kieku l-karnival ma jippossedix id-dinja. Ma jistax jeżisti. Madankollu, Sebejjer ma jidirx interessat f'dan il-karnival pulit u ordnat li naraw fil-kwadru ta' Zimelli, fit-testi tal-Arċilla, jew fil-brochures tal-MTA. Minna l-oħra, Sebejjer lanqas mu interessat fil-karnival pagan ta' ċiviltajiet qodma, forsi prekristjani tal-Mediterran, li għadek tara traċċi tagħhom f'inħawi rurali bħalma insibu f'Xirħula f'Sardenja u Korsika. U li forsi kien għadhom jeżistu n-nadur qabel waslu l-istudenti tal-istudji teatrali u għamlu l-karnival tan-nadur ħib. Lanqas ma jidher interessat fil-karnival imxajtan tal-episodju ċentrali tal-Art tax-Xitan ta' ta' J.J. Camilleri. Meta n-nies tar-raħal jinħbew taħt il-kostum biex jitħallsu mill-edewwa tagħhom jew biex jivvjolentaw tfajla tinqabad waħda fit-toroq tar-raħal bil-lejl. Għandi suspett ukoll illi dak li qed jikteb dwaru Camilleri jirrifletti xi ftit il-karnival tan-nadur u oħrajn bħalu tal-passat li mhux irrekordjat imma insomma. Minkejja dan, Sebejjer qiegħed il-karnival fiċ-ċentru ta' dan id-dramm, fis-sens li preżentazzjonijiet li jseħħu fil-ġranet tal-karnival u jsemmi dramm għall-avveniment li jirrepeti ruħu ta' kull sena. Bil-kontra ta' dak li jagħmel fid-dramm li mnares minn iqtil, iwarra pl-azzjoni kemm jista' jkun
minn fejn isseħħ l-azzjoni proprja tal-karnival, l-azzjoni ta' dram ma sseħħx fejn issir l-azzjoni tal-karnival, missir l-attività tal-karnival. U m'għandna l-ebda ħiel tal-attività li sseħħ fil-belt jew f'imkejjen oħra fejn qed jiġi ċelebrat. Fejn iseħħ id-dram, fil-fatt ftit waqtiet, il-karnival ma jeżistix. Jekk l-ordni tas-soltu għadu jrieġi, jekk min għandu l-fliexkun tal-whisky maħżun jista' joffri jew jirrifjuta li joffri grok, jekk min għandu l-flus jista' jipprova jinnegozja biex jixtri l-proprjetà, m'hemmx karnival imma kontinwità tad-dinja tas-soltu. Kemm dan huwa minnu narawh proprju permezz tal-karattru tal-Iljana, is-soru li fil-karnival tilbes proprju ta' soru. Ebejjer donnu ma jinteressax wis jersaq lejn id-dinja fejn ir-regoli tal-karnival japplikaw. Għaliex fejn jiġu sospiżi r-regoli tas-soċjetà biex posthom tieħdu l-bloa tal-belt, ma jarax tagħmel id-dinja marida li qed jikteb fuqha tfiq. Ebejjer huwa kittieb li jemmen ħafna fil-kunċett aristoteliku tal-katarsi. F'ħafna mid-drammi tiegħu il-karattri imtaqla minn dak li seħħ fil-passat individwali jew kollettiv tagħhom ikollhom jgħaddu minn proċess ta' tisfija li jagħmilhom nies aħjar, aktar f'paċi magħhom infushom, jew saħansitra nies differenti. Huwa l-proċess li tgħaddi minnu Rita fil-ħadd fuq il-bejt biex teħles mill-passat li qed jikkolonizza u joħnoqha. Jew il-karattri mbeżza mill-passat tagħhom f'dik cliffhangers. It-tisfija isseħħ kważi dejjem bi proċess ritwalistiku qiebes u aktar x'involvi s-sagrifiċċju u l-mewt. Verament, jew kważi qatmu tal-karattru nnifsu, ma ta' xi ħadd ieħor ta' annimali jew bniedem. F'dan id-dram, il-karnival ma jaqdix il-funzjoni tar-ritwal li jridu jgħaddu minnu l-personaġġi biex jissaffew. Ħlief forsi b'mod superfiċjali għal Manuela li jeħtieġilha teħles xi ftit mill-invezzjonijiet żejda tagħha u allura narawha tisfen ġifna tal-karnival. Anzi, l-inutilità tal-karnival hija enfasizzata minn diversi spunti fid-dram. Għal-falliment ta' kull sena li tgħaddi minnu Marija Grazja li twur il-karnival twittex il-maħbub mitluf tagħha. Jew mid-dieqa perenni tal-maskerat li jmur kemm imur il-karnival qatt ma jsib il-paċi miegħu nnifsu. Għal-ebejjer il-katarsi dejjem tinvolvi li l-bniedem isib lilu nnifsu, li jsib ġo fih dak li għal xi raġuni qed jinżamm moħħbi. Dan ma jistax iseħħ billi wieħed jinsa lilu nnifsu bi proċess ta' aljenazzjoni. Il-professur tal-imnarja żmien il-qtil ma jgħaddi minn ebda katarsi billi jisker u l-istess il-karattri f'dan id-dram ma jistgħux isibu lilhom infushom billi jintilfu fil-folol tal-karnival. Anki meta l-bqija tal-karattri jaħsbu li David u Melina marru l-karnival, dawn jgħaddu mill-proċess tal-bidla tagħhom billi jaħarbu mir-rassa tal-karnival. U jekk mhux ċar biżżejjed li l-karnival m'għandux jaqsam mal-bidliet li seħħew fihom, l-awtur jgħidilna li Melina neħħiet minn fuqha il-kostum tal-karnival. Meta narawha ġejja lura ma tkunx dak il-kostum, ma tkunx iktar dak il-kostum. Il-katarsi tal-personaġġi li nsegwu l-aktar bil-viċin, pereżempju dik ta' Joe li jkollu jintebaħ bis-superficialità tal-kostum ta' kavallier tiegħu u jirrifletti dwar dak li kienet ħajtu sissa u x'maħallix li tkun, x'żammu press ġo fih li jekk jagħtih l-ispazju jista' joħroġ u jagħmlu bniedem differenti, aktar onest miegħu nnifsu u forsi aktar ferħan, naraw seħħ permezz ta' dialogu li jkollu ma' Marija Grazja. Huwa dialogu li jista' jseħħ biss wara s-sagrifiċċju. L-isforz li jseħħ meta Marija Grazja u Joe jitilqu mis-sigurtà tal-familja tad-dar u tal-valuri li dawn jirrappreżentaw. Imma jista' jseħħ ukoll fil-kwiet tan-non-karnival, fl-ispazju vojt fejn la hemm ir-regoli li amministraw il-familja ta' Joe. La dawk li amministraw il-familja ta' Marija Grazja, imma lanqas l-ispazju temporanju li jinħoloq permezz tal-karnival. Mela allura għaliex il-karnival? Għall-ebejjer
il-karnival iservi l-ewwel nett biex ilaqqa flimkien karattri f'ċirkostanzi normali ma jiltaqgħux. F'dan is-sens, il-karnival għandu l-istess funzjoni li għandhom il-festa ta' San Ġiljan fil-ħadd fuq il-bejt u l-imnarja fl-imnarja żmien il-qtil. Għall-ebejjer li jipprova jżomm mal-mudell Grik ta' traġedja fejn fid-dram il-problema trid titfaċċa, tikkomplika ruħha u tiġi riżolta f'ħin qasir, tipikament 24 siegħa, hawnhekk iż-żmien huwa ftit itwal. Xemma aħjar minn festa biex tlaqqa flimkien nies li fil-bqija tas-sena minn tissessibhom kollha fl-istess post. B'hekk tensjonijiet interpersonali jitilgħu fil-wiċċ malajr u jiġu riżolti ta' stant ieħor malajr. F'termini ta' żmien, mhux f'termini ta' diffikultà. Għaliex il-forma tipika tad-dram, speċjalment il-forma fit-tliet atti li preferi ebejjer, imma mhux biss din il-forma, ma tħobbx tħalli truf li ma jnaqdux. Fil-kastana wara l-karnival hemm ir-randan. U sakemm jibqa' l-problemi sakemm jispiċċa il-problemi tal-karnival irridu jinħallu. Anki jekk fir-realtà mhumiex problemi tal-karnival imma tal-ħajja nfisha. Dak fuq livell formali. Fuq livell tematiku minn barra l-ħwejjeġ li diġà semmejna, ebejjer jużaw il-karnival biex minnu jislet elementi tal-kostum fuq hekk fl-introduzzjoni għall-edizzjoni tal-ktieb u tal-maskri. Anzi, il-maskra fis-singular. Fost in-nies li jilbsu l-kostum tal-karnival, ħadd ħlief wieħed ma jilbes maskra. Forsi għalhekk hemm il-problematika ta' dawn il-karattri li waqt li jażlu li jkunu xi ħadd ieħor jingħarfu bħala dak li huma s-soltu minn wiċċhom. Jitkellmu bħal kif jitkellmu fil-bqija tas-sena. Il-vjaġġ tagħhom li lim il-personaġġ li għandhom matul is-sena huwa biss vjaġġ sa nofs it-triq biex nuża l-metafora li fid-dram juża ebejjer innifsu. Huwa biss il-karattru li nafuh bħala l-maskerat li jilbes il-maskra. U appuntu l-maskra hija dik li tidentifikah. Diġà tkellimna dwar il-vjaġġ tal-maskerat bħala wieħed fallut. Huwa vjaġġ ripetut li jkollu dejjem l-istess riżultat. Fil-loġika ta' dram, il-falliment huwa attribwit lil fatt li l-karattru permezz tal-maskra imma wkoll permezz tal-istrateġiji lingwistiċi li juża qed jaħbel ilu nnifsu mill-oħrajn. U għalhekk vjaġġ fid-direzzjoni żbaljata li lil mill-kxif tal-jien li jeħtieġ kull bniedem biex jereb dawk l-affarijiet li jżommuh lura. Fil-fatt, huwa dan l-aħħar tarf li jaqgħad ebejjer bil-maskerat li fl-aħħar ta' dram jarmi l-maskra. Mill-lider darba l-dejjem. Tar twist? Forsi. Għax hemm ukoll aspett li l-ħajja tik numru ta' opportunitajiet u trid taħtaf waħda minnhom. Bħalma għamel David li forsi ħa waħda minn l-aħħar opportunitajiet li tagħtu l-ħajja. Imma l-opportunitajiet mhumiex infiniti. Intant, il-maskra li jilbes il-maskerat għandha funzjoni kważi antiteatrali. Tipikament, il-maskra fit-teatru tintuża biex tagħti identità drammatika lil attur. Hekk pereżempju, l-atturi tal-kommedja dell'arte kienu magħrufa mill-maskra li kienu jilbsu fl-ispettakli. L-attur tal-kommedja kien jilbes dejjem l-istess maskra, jagħmilha tiegħu u ma jibqalux identità teatrali ħlief permezz tagħha. Imma hija identità pożittiva, funzjonali. Mhux l-istess qed jiġri f'dan id-dram. Il-maskerat huwa l-aktar karattru ambigu fid-dram. La nafu x'ismu, la nafu minn ġej u lanqas fejn sejjer. Permezz tal-maskra qed jostor dak li hu. U dan il-fatt jenfasizzah billi jwieġeb il-mistoqsijiet oħra u billi ma jkellimx lil min forsi jara fleħnu. Id-dram jaħdem fuq id-dikotomiji. Diġà tkellimna dwar id-dikotomija karnival bqija tas-sena. Imma hemm ukoll ħafna oħra. Hemm il-familji sinjuri qodma li ftaqru. Hemm il-familji foqra qodma li stanew.
Dwar dan ukoll hemm xi ħaġa fl-introduzzjoni, speċjalment fil-kuntest ta' kif dawn il-familji huma rappreżentati permezz tad-djar tagħhom. Imma hemm dikotomija oħra li kieku interessanti nesploraw. Din hija d-dikotomija tajjeb ħażin, korrett żbaljat. Id-dram huwa mimli mumenti fejn il-karattri jagħmlu ġudizzju fuq xulxin. Il-ġudizzju huwa forsi wieħed mill-aspetti tal-psikoloġija umana li dram l-aktar jenfasizza. U forsi għalhekk li l-maskerat huwa tant beżan li jneħħi l-maskra tiegħu. Il-pożizzjoni tal-ġudizzju hija ppreżentata viżwalment permezz tal-punt propju minn fejn jitkellem kull karattru. Manuela titkellem min-naħa tagħha ta' triq, li hemm il-pożizzjoni komda sigura tad-dar tagħha. Marija Grazja titkellem minn wara l-abitu tagħha ta' soru u l-bqija. Imma r-riżoluzzjoni ta' dram tista' sseħħ biss meta kulħadd jinżel ftit mill-pożizzjoni li qed juża biex jiġġudika u jersaq lejn il-pożizzjoni tal-ieħor. Jaqsam it-triq kif tajt Marija Grazja. Naturalment, dan il-pass huwa diffiċli ħafna, forsi wisq li għamlu drammaturgu wkoll. Imma jekk hemm direzzjoni li qed jurina hija li t-tajjeb u l-ħażin mhumiex assoluti u kulħadd irid isibhom għalih innifsu. Hija din il-pożizzjoni li tieħu Liljana meta lilħu qed tnewwillu l-pilloli li bellala sissa u tgħidlu jista' jżommhom għalih. Għal kulħadd il-karnival tiegħu u għal kulħadd ir-randan tiegħu. Grazzi. Grazzi Marco, fil-fatt kellek raġun spiċċajt qabel il-ħin. Niftaħ id-diskussjoni issa għadhom nofsinhar u nofs u ħamsa, sewwa. U anka jekk hawn l-ewwel nett jekk hawn min jixtieq jistaqsi mistoqsijiet lil Leanne u lil Marco, vabbli nibdew bihom, imma mbagħad anke min jixtieq jagħmel xi mistoqsijiet lill-kelliema ta' qabel bħal Adrian u Joe u forsi anke Immanuel u David fidejkom. Ma nibdew din l-aħħar taħdita. Kulħadd għajja donnu. Marco, ħansaqsik ħaġa jien mela. Xi ħaġa għandha x'taqsam mal-pedagoġija aktar minn xejn, għaliex qed naraw żewġ ġeneri differenti, vera tnejn jaqgħu taħt in-narrattiva, n-novella u dram. Imma huma ġeneri differenti li n-novella tieħu gost taqra anke jekk taqra fil-klassi, id-dram huwa ftit iktar diffiċli biex tagħlmu. Ma nafx jekk tistax forsi fi ftit kliem tgħidilniex kif nistgħu nittrattaw it-test teatrali meta maħniex narawh fuq il-palk, imma rridu bil-fors nippreżentawh fil-klassi. Għandek raġun, naturalment naħseb żewġ problemi fundamentali f'dak li qed tgħid. L-ewwel waħda hija illi f'każijiet normali l-istudenti tagħkom ma jarawx id-dram. Naħseb idealment jekk hemm dram fis-sillabu għandu jkun hemm opportunità li l-istudenti jifhmuh fit-totalità tiegħu. Dram mhuwiex narrattiva, jiġifieri billi taqra dram tista' tipprova timmaġina kif jistgħu jsaħħu l-affarijiet quddiemek, però assolutament mhijiex l-istess ħaġa. Niftakar snilu meta kien hemm id-dram tal-Fred Buttigieg fis-sillabu, kienet opportunità tajba li dak id-dram jerġa' jittella. U ħafna mill-istudenti li kienu qed jistudjaw kienu marru jaraw naħseb il-mod kif imbagħad irreaġixxew għat-test kien ħafna iktar reattiv, kien ħafna iktar interessat
Sewa ġifieri daw għalihom ma baqgħux ftit linji miktubin fuq karta illi xaħat qed jgħidhom bad xaħat ieħor qed iwieġibhom bija. Ġifieri dik hija waħda mill-affarijiet. Dak iż-żmien konna minna ftit lobbying biex saru daw l-affarijiet. Issa inti qed f'pożizzjoni li forsi tagħmel xi ħaġa, Clear. Fil-każ jekk kollok bżonn ftit buttatura għidli. Però dak kien ittella le minn Marja fil-Pazzopajdi ma ġifieri m'hemmx recording tiegħu sewa. Kien ittella fil-darba biss fis-77. U naħseb fil-fatt jien semmejtu ma' xi nies illi jagħmel sens illi jerġa' jittella proprju għaliex anki hemm udjenza interessata. Banda l-oħra mhux wieħed mill-iktar drammi li iġelek speċi tajjed bil-ferħ fuq stess għandu limitazzjonijiet tiegħu wkoll. Imma insomma, il-problema l-oħra kif nara jien hija li l-istudenti tagħkom se jistudjaw bħala test letterarju. Ġifieri, alright, bejjer kien konxju l-status tiegħu bħala bniedem fl-establishment letterarju wkoll. Imma id-drammi tiegħu kien jiktibhom dejjem biex jinħadmu. Ġifieri naħseb din id-distanza b'xi mod titwassal lill-istudenti illi isma' dat-test jidher ċatt imma jidher ċatt għaliex aħna qed naqbdu xi ħaġa u nużaw għal funzjoni differenti. Sewwa, ma nafx Leanne u l-oħrajn forsi għalmuni. Aħna nistgħu nistudjaw il-kaxxa tal-cornflakes, l-istruzzjonijiet fuq il-kaxxa tal-cornflakes li hawn noqogħdu naraw l-istruttura tas-sentenza u l-bqija. Imma l-istruzzjonijiet fuq il-kaxxa tal-cornflakes mhux għalhekk inkitbu. Sewwa, ġifieri hemm dawn iż-żewġ affarijiet li naħseb illi l-għalliema huma m'għandix dubju huma konxi tagħhom, imma b'xi mod iridu iwassluhom għand l-istudenti. Allura forsi il-pedagoġija taħdem ftit iktar fuq l-immaġinazzjoni. Sewwa, pereżempju, waħda mill-affarijiet li provajt noħroġ xi ftit hawnhekk hija l-idea ta' għandek id-dialogi. Imma id-dialogi mhumiex iżolati mill-bqija tal-funzjonijiet fid-dram. Meta xi ħadd qed jitkellem b'kostum. Dak il-kostum qed jagħti tifsira differenti lil dak li qed jintqal. Sewwa, ħaġa oħra, il-pożizzjoni fid-dram, dram jaħdem ħafna pereżempju fuq l-idea li għandek dil-qasma bejn naħa ta' triq u naħa l-oħra. Sewwa, allura fejn qiegħed dak li qed jitkellem. U l-moviment li jsir, speċjalment lejn l-aħħar tad-dram, min naħa l-oħra tat-triq, u allura speċi dak li jkun qed jibiddel il-pożizzjoni minn fejn qed jitkellem. Naħseb dawn huma kollha affarijiet li mhux faċli turihom, imma naħseb li jekk l-istudenti jaslu biex jimmaġinaw. Issa ovvjament il-problema l-oħra hija li ħafna mill-istudenti tagħkom, ikolli ngħid anke ħafna mill-istudenti tagħna, ġifieri mhux ġnub iżolat daw qatt ma jmorru teatru. Allura li vviżwalizzaw xi ħaġa qed isseħħ fi spazju u iktar diffiċli. Sewwa, ġifieri daw l-affarijiet huma proċessi li naħseb jgħinu mbagħad illi dak li jkun bħala student jifhem illi minkejja li s-sillabu minħabba l-limitazzjonijiet tas-sillabu naturalment qed jitfa' id-dram
fl-istess basket bħal romanz mhumiex l-istess tip ta' kidba. Ma nafx intek xi ftit. Ħafna, mela, grazzi ħafna, Marko. Fer. Iva, tista' titkellem, Mario. Ħan nirrepetu l-ovvju. Dram, kif qal Marko, ma jinkitibx biex jinqara, dram jinkiteb biex jinħadem. Mhux hekk? Issa, jekk l-istudent tagħna la jista' jarah maħdum fuq palk, u laqqas biss għandu aċċess għal verżjoni filmika tiegħu. Jekk hu xaqli li nkomplu nagħmlu drammi fil-klassi. Jiena dik id-domanda li qed nagħmel għax dramma mhux qiegħed hemm biex jinqara, biex taraħ maħdum. Mario, ma nisaw jġeb? Nista' ngħid xi ħaġa? Sorry, Leanne, kom. Leanne, jista' jibda Marko wara Leanne, tajjeb? Leanne ħadd titkellem Leanne naħseb ilha tistenni iktar. Okej, mela. Ċedielek Leanne. Kumment żgħir biex inkun ftit pożittiva, forsi naħseb li karnival tiġi li ddiskutejta miegħek Claire ukoll. Fil-fatt imma joffri opportunità tieqaġ kejkna ta' opportunità għal fatt li hawnhekk għandna bħal dram fid-dram fil-verità ġifieri għandek ir-reċtar tal-karnival innifsu dik l-istudenti jistgħu jifhmuha anke li fil-karnival innifsu hemm l-elementi kollha jitkellem ħafna fuq Mario Zoppardi li għandek fid-dram ġi naħseb għandna opportunità żgħir hemmhekk li anke jekk karnival mhux qed jarawh jinħadem fuq il-palk, imma nistgħu nagħmlu din l-assoċjazzjoni u dik forsi jistgħu jifhmuha u jassimilawna iktar miegħu. Nista' ngħid kumment żgħir, please? Naħseb Marko rid jgħid xi ħaġa qabel, Marko. Forsi sempliċiment li din hija problema li semma Mario hija problema perenni. Fis-sens li dram meqjus bħala letteratura hemm dawk l-issues li dejjem ngħidu. Naħseb dik il-problema aħna uritni minn mis-sistema Ingliża, l-Ingliżi dejjem draw jistudjaw il-Shakespeare bħala letteratura, għadhom jagħmluha fil-klassijiet, aħna għandna nagħmluha bħalhom. Ma ssibx daqstant f'kulturi oħra, ġifieri naħseb kun ġustifikat illi id-dram ma jiġi studjat bħala letteratura. Mill-banda l-oħra għandek il-fatt ukoll illi hemm tradizzjoni wkoll illi id-drammaturgu jara lilu nnifsu bħala bniedem illi appartieni għall-letteratura, kieku ma jistampax id-drammi tiegħu, pereżempju. Ġifieri hemm argument miż-żewġ naħat. Jien naħseb illi l-pożizzjoni jekk id-dram jibqa' jiġi mgħallem trid tkun illi isba' aħna qegħdin naraw it-test. Illi mhuwiex id-dram fit-totalità tiegħu. Ġifieri qed naraw il-kliem fuq il-karta. L-istess bħalma naraw il-romanz, ma il-romanz m'għandux eżistenza lil minn dik, id-dram m'għandu. Jew jista' jkollu. Għandek raġun Marko, u fil-fatt jaf tinbidel ta' din ħaġa issa tinkitab ħafna flash fiction u jaf in-nies li jkunu fil-panel ta' sillabi li jmiss jaqtaw id-dram mbagħad u jdaħlu tip ta' narrativa totalment differenti. Michael qed jolli idu imma Michael hemm qablek David jimporta? Le mhux se naħli taħat għax l-argument fuq il-dram Ingliżi kont se nagħmel, ġifieri għadu kif għamlu Marko fil-fatt. Jiena li xtaqt ngħid nista' nitkellem mhux hekk le. Iva. Xtaqt ngħid huwa li bħala student tal-Avvanzat dak iż-żmien u tal-ħajja llum il-test sewwa ta' drammi huwa forsi wieħed mill-iktar li nħoggos naqra. Jiġifieri ma nafx kemm hemm studenti strambi bħali insomma, imma il-fatt li għandek test li mhuwiex sħiħ għax dejjem jiddependi minn ħafna immaġinazzjoni dak għandu faxxinu għalija inkredibbli.
U niftakarni fl-Avvanzat kemm tal-Malti kif tal-Ingliż, kienu l-iktar testi li konniħu gost, naqra. Sewa, u mhux dejjem kelli l-possibilità narahom bħala film jew fil-palk, fuq il-palk. Ġifieri, miġiet, ma nafx kemm hemm kreaturi strambi bħali, ma naħsibha darbtejn qabel ma nqaċċat id-drama mis-sillabu. Grazzi, Michael. Hemm ħafna ta' studenti bħalek ukoll naħseb huwa l-mod kif tagħlmu u x'naf jien. Interessanti semmejt tal-film, Michael, għaliex dal-aħħar ħafna studenti meta nibdew id-dram jgħidu li dan sar teatru jgħidu li dan sar film, dik l-ħaġa tiġi infratu. Ngħid ħaġa żgħira jekk ma jimpurtax. Iva, Manuel. Ifhem fuq għal Mario Kassar Bat Marko għal speċisma kiku il-drammaturgi, anka drammaturgi iħossu li anka huma għandhom parti mid-dinja letterarja kiku ma jistampawx il-test tal-xismu ta' drama. Ovvjament kiku ma kienx hemm l-istudju ta' ħafna drammaturgi qasbis intilfu, eżatt. Untilfu. Barra l-fatt li kellek drammaturgi illi kitbu t-test teatrali ma iktar b'mod letterarju, naħseb l-iktar kas ċelebru wa Seneca u ġvera. Imma wieħed irid jifhem ukoll li anka it-teatru għandu l-letterarjetà tiegħu, jiġifieri wieħed ma jistax jeskludi għal kollox. U naħseb illi waħda mill-affarijiet illi l-istudent għandu jifhem u allura aħna għandna nfehmuh jew nfehmuha li appuntu aħna se nħarsu lejn il-letterarjetà ta' dram. Bħalmenti tisara il-letterarjetà tal-istruzzjoni fuq il-kaxxa tal-cornflakes jekk għandha letterarjetà. Ovvjament issa ħabba fek se jkollkom tagħmlu claimer fil-bidu li se jkun hemm kif ma nafx kif jgħiduha se nagħta prodotti eċċetera kif qed jagħmlu fil-programmi. Tal-oġġetti jew x'jgħidulu. Grazzi Manuel. Li kont se ngħid ħanarbot ma' Manuel kumment żgħar, naħseb jiena l-kontribut ta' dram appuntu kif dan imur lil mid-dram minn nifsu jallimna affarijiet jinnaf anki bħal dialogu li mbagħad nistgħu nikkuntrastawh ma' dak li jiġi mħaddem ma' dialogu jinnaf tar-romanzu tan-novella biex anke l-ġeneri ma naqtawhomx għalihom waħed. Xi ħadd ieħor forsi qabel nikkonkludu? Forsi nislajt xi ħaġa żgħira fuq din. Għall-istudenti tagħkom, pereżempju, kieku jkun esperiment interessanti li anke fil-fatt jifakritni fiha din, kienet qed titkellem fuq il-novelli ta' Trevor Zara. Kieku jkun esperiment interessanti, ħafna minn dawk il-novelli fil-fatt ġew adattati għal drammi. U jidher li anki xi drabi il-proċess sar bil-kontra sewwa. Jiġifieri kieku hemmhekk tara ftit. F'dal-każ l-istess awtur, hemm drabi fejn l-adattament sar minn nies oħrajn. L-adattamenti pereżempju ta' Marcel huma meraviljużi. Kieku tara ftit, pereżempju, kif xi drabi l-lingwa l-istess, tibqa' l-istess, xi drabi tinbidel, kif l-istrutturi jinbidlu minn format għal ieħor. Naħseb dak kieku jkun esperiment interessanti. Naħseb kif qal Michael, ma tix tkun animal stramp wisq biex xaġa bħalik tinteressak. Ġifieri naħseb li hemmhekk hemm ħafna skop illi anki tanalizza konnessjonijiet u differenzi bejn il-ġeneri. Permessa xogħlijiet li huma simili f'ċertu sens. Fil-fatt, Marko, uħut minna juruhom ta' ħafna minn daw xogħlijiet li qed jittellaw minn Teatru Malta. U nixtieq nirringrazzja l-Teatru Malta x'vera jgħinna f'dan ir-rigward u anka nurruhom almenu biċċiet minn Boulevard li minkejja li mhux qed nistudjaw ma' xorta wa drami ħorta rebejjer u qed issemmi Trevor Zara anka xogħlijiet bħal Gerita jew ħanajdu hekk il-backstory ta' Gerita qabel
naqraw il-novella. Ġifieri daw ma kollha affarijiet li qegħdin hemm u tajjeb li l-allima kunu jafu bihom anke biex jużawhom u anke kif qed Marko li jqablu mbagħad kif qed tiġi trattata pereżempju novella għat-teatru. Grazzi ħafna, Adrian, ma nafx jekk tixtieq tikkonkludi. Jena ħadgost ħafna bil-interventi li kien hemm illum ukoll, ħadgost bl-interventi tal-bieraħ. Affaxxinajt ruħi nisma' lil Marko jitkellem fuq aħna huma. U biex impattilu rrid ngħidlu illi naħseb illi jkun proġett interessanti illi huma jaħdmu dram għalina. Ovvjament ħadd pjaċir immens tisma' l-Marko u lil-Leanne u lill-kellima l-oħrajn li kellna llum u nittama li dawn ikunu opportunitajiet li naħtfu anke fil-futur għaliex kif rajna ħafna mid-diskussjonijiet li kellna juru kemm hemm komplessità u kemm hemm possibilitajiet ta' interpretazzjoni. Tajjeb, jiena nixtieq ukoll nappella li min jixtieq jaqsam il-preżentazzjoni tiegħu naf kif qal Adrian ħadtu ħafna xogħol. Adrian qal li wera biss 20% ta' xogħol li għamel, ġifieri jekk tibatuhom lili jew lil Adrian mbagħad inkunu nistgħu wkoll tellaw il-ħolqa għall-preżentazzjoni tagħkom min irid. Nilbqija grazzi lill-kellima kollha lil min attenda. Għajna fil-fatt numru pjuttost kbir, vera bdejna 38 imma minżilna ftit imma kontenta ħafna. Dan il-recording se nwaqfu dal-waqt, tajjeb Adrian. Iva Claire, tajjeb ħafna. U jittella fuq YouTube fil-ġranet li ġejjin. Grazzi ħafna. Claire.